Merħba bikom, grazzi tal-li ġejtu, xoħut minnkom ġejtu għal taħdita oħra fis-sensiela ta' tradizzjoni orali li naħsbu li qed tirnexxi. Aħna għaliex dejjem nixnexxielna naqalaw il xi ħadd minn x'imkien, xi ħadd interessanti, hu ngħidu aħna illum, sewa. Illum għandna lil Stefan Mifsud. Dana xi fis-sena 2002 Alla jaħfirlu Anton F. Attart wieħed Awċi il-lumiet, insomma, kien ħareġ ktejjeb. Kien jismu Mid-dinja tas-seħer u l-folklor. Dan kien ktejjeb, ma kienx ħafna paġni, insomma, u niżel dan Anton F. Attart. Il-fuq minn design karattru jew oġġett tal-fantasija, ġifieri il-ġiganti sħaħar, il-gawgaw, il-bellija ta' fejn tisserb tas-sebarjus u affarijiet oħra bħal ngħidu aħna l-ilma tal-ħajja, l-asfurjanni u affarijiet bħal dak. U l-fuq minn design jidhirli. U għamel paragrafu fuqhom ħafna drabi f'kuntest qisu infantili, insomma. Dan ma tantx taw kasu jidhirli dal-ktieb u Anton F. Attart li kien jeqred daqsxejn, insomma, dejjem kien igerger li l-pubblikaturi ma jimbuttawlux il-ktieb. Imma xi ħadd fil-Malti darba kien qal li l-miktub mhux maħrub, u jien nissuspetta illi dak il-ktieb li hemm lil ħafna nies, jew li hemm lil xi nies, li hemm jiġifieri ta' ispirazzjoni, sewa il-lema, tom lema. Għaliex minn dak iż-żmien law ġraw ħafna fenomeni, pereżempju, jien u sħabi imlemin minn dal-ktieb xtaqna li niġbru daw il-karattri. Unġeluhom jirreaġixxu bejniethom f'univers li qisu l-Marvel Universe jew DC Universe ngħidu għana u bdejna il-comics tas-sikkina jgħidulhom insomma. Illi ma tantx hemm minnhom imma jeżistu. Fl-istess perjodu reġgħu dawk li kienu interessati fil-comics, nammetti li comics Amerikani u manga u x'nafin, ma dawn reġgħu inġabru flimkien. U llum għandhom fenomenu soċjali pjuttost kbir u għandhom ikunu kburin bih għax jiġbed ħafna nies. Il-sibtu l-ħat li għadda, kellhom jagħmlu l-Comic Convention ta' Malta, insomma, illi kif qedtilkom tiġbed ħafna nies. U jidher li tul dak iż-żmien ukoll moħħbi id-dar tiegħu kien hemm xi ħadd illi ma tantx dak iż-żmien kien magħruf fid-dinja tal-letteratura, imma kien qiegħed ukoll jaħdem ħafna biex jerġa' jiġbor it-tarif kollu ta' daw il-karattri tal-fantasija sewa illi għandna moħħbija fl-isem Malti jew kellha rreġistrati fil-ħrejjef biex jarġa' jtihom lura lill-kultura Maltija. U ħareġ dak li sejjaħlu il-bestjarju Malti. Maltese bestiary, sewa, naħseb li hija bestiary. U dan mela vojt kbir, il-ktieb inħataf, ġifieri għal Malta bih mhux ħażin, u nista' ngħidilkom li hemm ukoll lil ħafna nies. Issa Stefan Mifsud biex ġabar dak it-tarif fittex ħafna f'dak li huwa miktub imma wkoll kellu javviċina in-nies li kellmuh bil-fom. Dawn huma diskussjonijiet fuq it-tradizzjoni orali u Stefan Mifsud sa jgħidilna bej wieħed u ieħor x'sab meta javviċina n-nies fuq dawn il-kuntest tal-karatter fantasija u id-draguni u l-ġiganti. Grazzi ħafna tal-istudentuni, speċjalment Ġużi, ħabib tiegħi. Msinna ħabbi speċjalment wara li ktibt il-ktieb li semma. L-ispirazzjoni tiegħi kienet propjament bestjari barranin, imma fost studju u riċerka tiegħi intqajt ma' dak ktieb ta' Anton F. Attart u waħda mill-affarijiet li ġelitni nagħmel dak il-ktieb għax il-kitba kienet tajba, ma kitba kienet għat-tfal primarjament. Imma t-pinġija li kien hemm biex nikkritika naqra ma ġbitni assolutament xejn u rid nagħmel xi ħaġa bħalma taraw wara. U propjament ktibt il-ktieb kont biex ikolli xi ħaġa fondazzjoni fuq xi ximpenġi. Issa, is-suġġett tal-lum huwa parti mill-ktieb, ħanitkellem fuq sezzjoni ta' l-affarijiet li hemm fil-ktieb li huma l-mostri Maltin. Il-ktieb ma kienx biss fuq il-mostri, kien fuq ħlejja u affarijiet oħra li mhux bil-fors mostri. Mela, l-ewwel ħaġa mostri x'inhuma?
ħana tidaq da definizzjoni tiegħi. Mostru huwa xi ħaġa li tbeżza. Entità li tbeżza. Anka ħsejjes li nużaw fil-kliem jagħtik indikazzjoni li dawn huma xi ħaġa li tbeżza. Pereżempju waħx, ħul, babaw, kollha qegħdin hemmhekk il-kliem stess fihom xi ħaġa li tbeżza. U Malti, x'inhu Malti? Jien għalija mostru Malti huwa dak li kien parti mit-tradizzjoni orali qabel l-1930. U r-raġuni għalfejn tajt id-data hija li dak iż-żmien beda dak li konna ngħidu l-tokis. Llum sirna aktar ċivilizzati u ngħidu ċinema. Imma propjament it-tokis, għaliex tokis? Għax it-tokis ġejja minn tokis u aħna m'għandniex il-kelma movies bil-Malti. Tatina idea li iċ-ċinema Malta beda meta infatti beda il-tokis. U bit-tokis ġew mostri barranin bħal Dracula, Frankenstein, il-mumja, li għalija mhumiex mostri Maltin. Allura, il-mostri Maltin huma dawk li kienu jeżistu qabel u għadhom jeżistu f'ċertu postijiet. Din hija lista, sfortunatament hemm biċċa nieqsa fuq tal-mostri kollha u hemm xi oħrajn li wara ħsiet fihom imma il-mostri kollha li sibt jiena u dawk li qegħdin hemmhekk. Mela daw tal-aħmar mela. Ma tidher xejn. Daw tal-aħmar hawnhekk kollha semmejthom fil-ktieb. Dawn li qegħdin fil-blu huma mostri oħrajn li jissemmu fil-ktieb li semmejna l-ewwel ta' Anton F. Fattard li kont iddeċidejt li ma ndaħħalhomx fil-ktieb tiegħi għal xi raġuni oħra. Plus li hemm xi ħaġa oħra mill-kotba ta' George Pisani u oħrajn, bħal ħamuna pereżempju. Dak tal-aħdar huma mostri li smajt bihom wara li ktibt il-ktieb. Issa niktab ħafna nies jiġu jgħidulek dak smajt bih, dak smajt bih. Dawn li ta' hawnhekk tal-iswed huma kollha mill-ktieb u li tinnanna venut fl-Amerika. Huwa klassik tal-Malti jagħtina idea ta' kif kienu jaħsbu għal-Maltin ta' dak iż-żmien ta' qabel 1930. Daw li markajt fl-isfar huma dawk kollha li smajt bil-widna. Ġifieri b'xi mod jew ieħor għadhom fit-tradizzjoni orali. Hemm ħafna. Ngħidlek id-dejt meta bdejt nagħmilhom iskantajt bih nifsu kemm smajt bihom daw mhux sempliċement għax rajthom. Issa nitkellem daqsxejn fuqhom ftit. Li ħanitkellem daqsxejn u nispjega għax min qara l-ktieb jaf x'hemm fil-ktieb fl-aħmar. Daw tal-aħdar, peress li l-ewwel darba li qed niddokumentawhom daw, nixtieq nispjega xi ħaġa żgħira. Il-kalapaj, il-gazzu u l-katantu huma mostri li semmili Edwin Lanfranco. Il-kalapaj huwa mostru li jikberu x'kien, kien ibbeżżawhom bit-sena ilu bi waħda, jista' jkun probabbilment kien isem ta' xi bniedem għax kalapaj huwa kuljum. Il-gazzu mostru ieħor, iħobbja satanazz insomma da. Jiena ma nafx hekk ma tafux intom, ma jiena smajt bih il-gazzu wkoll, għax meta li isek il-gazzu li jilbes illum. Anyway. Il-katantu huwa mostru li kienu jitkellmu fuqu il-Birgu skont Edwin Lanfranco. Ħadding li kien hemm xi ħaġa jgħidulu l-meħmeġ, da kellu difreħ twil u ħobb inqar imnieħru, dak kien qalli bih John Bonello, awtur. Sorry? Il-gadando. Jista' jkun kollox. Il-gadando jista' jkun. Jista' jkun gadandu katantu jinqelbu bħal kaw. Tajjeb. Probabbilment l-istess ħaġa, minn fejn inti.
Minn hemm mela. U katantu kien qal program gadandu inti smajtaj bil-g. Tajjeb, l-istess ħaġa. X'tajdilna fuq da? Sajdlu wara fik tiftakar xi ħaġa. ċikku l-Baħri di xi ħadd qalli fuq l-internet, ma qallix wis xi ħamme ma jagħmilx da. Il-gaggu u l-ġanganaw naħseb li huma xi verżjonijiet tal-gawgaw. U s-sija l-ħażina di waħda minn daw il-mostri interessanti li smajt bih fil-kont qiegħed l-isptar u ġiet waħda tgħidli isma' smajt bis-sija l-ħażina. Tla iva jien nieqsa ħadd qabel ma jagħmel xi waħda s-sija l-ħażina. Qalt li dik meta qabel ma torqod biex anzi meta konna tfal biex norqdu jgħidulna ej mur orqod għax ġejja s-sija l-ħażina. U fil-fatt hemm xi ħaġa miktuba fuq fekwalina di tas-sija l-ħażina ta' wara l-fsinar. Mela dik xi ħaġa biex nirrekordjawha. Next. Issa, fost dawk li ma smajtx bihom, dawk li mmarkajt biċ-ċelesti, huma miktubin biss fil-ħrejjef ta' Manuel Magri. Bħal l-aġeb tal-ilma, pereżempju, l-golfu. Il-golfu pereżempju siba b'ħrafa waħda. Ma nafx kemm kien dawn il-monstri magħrufin mod in ġenerali. Nissuspetta aktar kien hemm xi tibdil ta' ċertu diskors. Golfu pereżempju żgur ma kienx golfu oriġinarjament, tista' nitkellem naqra dwarha. Issa jiena għalfejn qed nitkellem fuq daw il-mostri. Jiena biologu, propjament nistudju l-bioloġija. Ktibt xi artikli fuq il-pjanti, pereżempju pjanti Maltin, muski Maltin, palmi Maltin. Mostri x'għandhom x'jaqsmu. L-idea hija ta' dit-tok, ta' diskussjoni hija li jekk nistgħux nikklassifikawhom daw kif nagħmlu fil-bioloġija. X'nagħmlu? Ngħidu naraw dik il-palma, ngħidu ara dik ispeċi, f'dik il-ġeneru, eċetera, eċetera. Il-mistoqsija nistgħu nikklassifikaw il-mostri, nistgħu naraw dik gaġwiġija u nagħmlu sens minnhom daw. Fil-ktieb ta' The Maltese Bestiary ippruvajt nagħmel xi ħaġa kif nagħmlu fil-bioloġija. U klassifikajthom skont bażikament il-flora, l-insetti, alla volja dak mhux insett, il-brimba, ir-rettili, tjur, mammiferi akwatiċi, bejjem irġiel. U affarijiet oħra li ma jeżistux fin-natura. Allura tajthom gruppi għalihom ġganti, sħaħar, għattom flimkien sħaħar tas-setta, il-magu, eċetera, għattom f'grupp wieħed. U għal-ktieb kien tajjeb għax il-bestiary sekk normalment jinkitbu. Imma il-mistoqsija hija sistema naturali ta' kif għandna nikklassifikaw il-mostri hekk tista' teżisti jew le bil-klassifikazzjoni. U għandi d-dubju għax fil-fatt dawn ma jeżistux fil-bioloġija, affarijiet mejtin, affarijiet tal-fantazija. Ejja naraw modi oħra kif nistgħu nikklassifikawhom da. Il-livell tal-biża l-ewwel ħaġa li ġiet nifrasi. Mhux kull bostru jbeżza l-istess, għad ħannati minn wieħed sa 10 u nipprova nagħti kemm ibeżżaw daw. Mela pereżempju l-golfu tistema fi ħrafa waħda, ma tantx xi ħaġa tal-biża, waqt li mill-lajn hemm ħafna anke llum jibżgħu mill-lajn, il-mowt żgur. U tajt minn wieħed sa 10. Bat il-mostri kollha u tajthom numru skont dil-klassifikazzjoni. U di għall-interess nispera li tkomplu xejn miegħi. Biex nara kemm hekk nistgħux nqasmuhom daw skont kemm ibeżżaw. U realizzajt insomma li dejjem curve, bell-shaped curve. Di naqra daqsxejn pseudo fantaxjenza, qed tipprova nagħmel xi ħaġa minn xi ħaġa li ma teżistix. Imma żgur nistgħu ngħidu minnha noħorġu li dawk l-iktar li beżżaw in-nies huma l-inqas li teżisti bħala frekwenza.
hija tajba di, nerġa' ngħid, għamilta di għal-gost, imma tajjeb li ngħidilkom. It-tfal għandhom il-grupp tagħhom, tajthom il-grupp, għandek dak il-babaw, ħafna tfal kienu jibżgħu mill-babaw. Is-sirena għall-adulti forsi l-inqas li jibżgħu minnha u kif għadt il-mowt u lajn iktar li tbeżza. Mod ieħor forsi li klassifikaw l-oriġini tal-monstri, minn fejn ġejjin daw il-monstri. Ġifieri hekk naqbad monstru. Hemm żewġ tipi, naqsmuhom fil-bioloġija naqsmu ngħidulha dichotomous key. Jew kreatura ħajja. Jew xi ħaġa purament mill-fantażija, jew spiritu. Hekk ma temminx, hekk temmen li hija xi ħaġa ħajja, tista' tgħid li hija spiritu. Mela, kreaturi ħajjin, dak li huma verament perikolużi, ġifieri vera mostri daw. Hekk titkellem fuq silfjun li huwa tip ta' kelb il-baħar. Żgur li huwa perikoluż, l-iljun l-istess. Il-ħaddiela għalkemm mhijiex kreatura annimal, hija kundizzjoni li l-bniedem isofri qabel ma jqum jara xi ħaġa bħal mara, imma hija kondizzjoni, allura hija xi ħaġa li hija perikoluża vera. Imbagħad hemm kreaturi ħajjin li għandhom twemmin, ġifieri marbut magħhom, mhux għax ġifieri mhux bil-forsi li jbeżżaw, imma ħadd ieħor jbeżżagħhom, pereżempju baħrija sewda, kien hawn min jitwerwer ma li jara xi baħrija sewda naf min ġifieri. Wirdier ħamra viżibilju jibżgħu mill-wirdier ħafna iktar milli hemm bżonn li tibża minnu. Il-lifa titwerwer minnha tibża mis-srib. Ħabba reliġjon u ħafna ħsibijiet oħra. Issa, dawk li huma purament fantastiċi, samtom f'dawk li huma importati u dawk lokali. Importati ġibnihom minn barra u lokali ħlaqnihom ma' Malta. Issa, ma nerġa' nkompli naqsam. Dawk l-importati hemm minnhom li ġibnihom ħafna żmien ilu, antiki ħafna. Tinduna mill-kelma semitika, ħafrit, ħul, ħares, kollha ġejjin mijiet ta' snin ilu. U dawk riċenti, kliem Taljani bħal dragun, golfu, il-vampir tal-benċ ħaġa riċenti ħafna di. Waqt li lokali, nerġa' naqsamhom, dawk li huma mħaltin ma' dawk l-importat. Pereżempju, ix-xitan hawn min jgħidu ta' dembut kbir, ma' xitan ix-xitan. Allura hemm il-taħlit ta' ħsieb Malti ma' dak li kellna qabel. It-tork tat-taraġġ, tas-setta, se nitkellem naqxejn fuqhom daw. U hemm dawk li huma purament lokali. Mela l-purament lokali nerġa' naqsamhom u dawk li ilhom hawn Malta ħloqnihom ħafna snin ilu bħax xifajk, ċensa, il-minawl. U dawk riċenti, dawn bħal kelejlu, il-meħmeċ, il-katantu. Għalfej daw naf li ilhom u daw ta' mod riċenti, mhux mill-kelma, imma x-xifajk, ċensa u hekk huma twemmin li huwa mxerret ma' Malta u Mawdex. Waqt li il-meħmeċ, il-katantu normalment lokalizzati, per eżempju, il-meħmeċ kif għattilkom ħadding li jafuħu u l-katantu kif għadna il-birgu. Mela, bad dawk il-mostri ġajtu tajtom skont daw il-numri tajtom grupp. U ħarġet dil-pie chart. Ma nafx jgħidula bil-Malti pie chart, xajdula ġus. Raddina. Mela ħriġna dil-raddina. U ħareġ xi ħaġa interessanti li il-parti s-safra dawk li ilhom hawn Malta, ġew minn barra importati mod ilu, huma l-iktar li għandna. U warajhom huma dawk lokali antiki. Xi tfisser din il-mostri li Maltin ilhom ħafna snin għandna, mijiet ta' snin. U interessanti wkoll li il-parti ċelesti ta' fuq ir-reali hija l-inqas.
Ġifieri n-nies iktar ħobbu jivvintaw il-monstri milli il-mostri li hemm ta' vjera. Issa din interessanti, ma xorta mhijiex biżżejjed għalija bħala klassifikazzjoni tal-mostri. U nasal għal dik li naħseb li l-aħjar. Xi jagħmel il-monstru? Xi jagħmlu l-monstri? Mela l-ewwel grupp huma naħseb fuqhom tista' tqassamhom kemm forsi għandkom xi mod ieħor ta' kif tikklassifikaw, huma di naħseb l-aħjar waħda. Hemm mostri jew monstri ktibta hawnhekk bħala monstri biex ibeżżaw l-itfal biex jobdu. Mela, tersaqx li kbir għax titla' lik il-bellija. Toħroġ barra għax jaħfek tal-ixkora. Mur orqod għax jiġi għalik il-babbaw. Huma mezzi ta' kif nikkontrollaw it-tfal. Mhux aħna biss mad-dinja kollha hemm daw it-tip li għajdu bogeyman. Dak huwa tip wieħed ta' mostru. It-tieni grupp huma dawk il-mostri tad-divertiment. Kemm ta' tfal u kemm ta' kbar. Dawn insibuhom normalment fil-ħrejjef. Illum insibuhom fil-films. Ħadd ma jitkellem u qed jgħid il-ħrejjef. U forsi taqra wkoll xi storja tal-waħx. Il-golfu, is-siġra tad-dubbien, id-dragun, is-serpentin, il-magu u l-aġeb tal-ilma. Interessanti li l-biża' hija parti mid-divertiment. In-nies jħobbu jaqraw stejjer tal-waħx, jħobbu jmorru jaraw il-films. U fl-antik l-istess, hekk inti tajt ħarafa u tajda lin-nies importanti li jkun hemm xi mostru li l-eroj jista' jiġri għalih u joqtlu. So importanti li kien. Imma t-tfal u min qed jisma' dik l-istorja kien jibża biss waqt li qed jisma' l-istorja. Mhux ħajmur id-dar u joqgħod jibża mill-golfu pereżempju jew mid-dragu. Hemm grupp ieħor huma antagonisti reliġjużi u sopranaturali, ix-xjaten. Iblis. Jew kif ngħidu sa Bliss. Imma proprja Iblis. Għax Iblis huwa għal min ma jafx l-isem ta' Satana fil-Islam. U baqa sentenza waħda, Rasta Bliss bil-Malti, ġifieri rasek jibsa ħafna. Il-lifa ta' San Pawl. Issa nitkellem ftit fuq tipi oħra ta' antagonisti reliġjużi u sopranaturali. Mbagħad hemm il-perikli naturali. Imma mod esaġerat. Pereżempju, nudu l-kelma bellija. Il-bellija diġà semmejta qabel bellija tal-bir, imma il-bellija oriġinali probabbilment kien post fejn jibla n-nies, tersaqx li hemmx timbela hemmhekk. Xi tip ta' bl-Ingliż jgħidu l-gorge. U fil-fatt hemm postijiet anke sqallija miż-żmien l-Arbi li għadhom jissejħu bellija. Il-milawba simili, imma fil-baħar. Mhux fil-baħar xemmen tagħmel milawba tixbdek l-isfel. Imma tajnija iktar sens mostruż. Is-silfjun huwa tip ta' kelb il-baħar. Great White Shark insomma. Naħseb. Imma fil-ħrejjef taraħda bħala mostru kbir. Fil-fatt hemm xi ħrafa partikolari qed jilgħab xi logħba ma' l-gabdolda. Issa, grupp ieħor ta' mostri għandhom x'jaqsmu mal-Mart. Forsi dawn l-iktar interessanti għalija, għaliex huma xi ħaġa li jagħtuni x'nifhem kif kienu jaħsbu l-antiki tagħna. Mart mentali, il-ġen huwa tip ta' spiritu. Right? Meta xi ħadd jidħol kellu kien miġnun għax daħal ġen ġo fih. Ġen huwa singular, ġnun huma l-plural. Għalkemm fl-antik ukoll Michelangelo Vassal li kiteb ġennijiet, il-feħ ta' ġen huwa żgħir tal-ġen. Da, meta jkollok tippanikja, jgħidek qabdek feħ ta' ġen, qabdek feħ ta' ġen, għax għamel da, daħal fik u qabdek. Imbagħad hemm il-mart infettiv, l-irjieħ. L-irjieħ
għandi rieħ. X'inhu daħal rieħ. Ħadd rieħ. Hekk tfittex f'pajjiżi fil-Nord Afrika, l-isem rieħ jagħtuha għal dawk it-tip ta' ġnun li jqabdu lill-Mart. Ġidri rieħ. Dawn huma tip ta' erwieħ u rieħ huma ġejjin mill-istess kliem u ġejjin daw mill-passat remot hekk tħares lejn il-mitoloġija tal-Mesopotamja issib ħafna dwar l-irjieħ u anke l-lut kienu jemmnu bihom daw. Issa, il-mart tat-tinxif bl-Ingliż dehydration. Ħafna drabi kienet assoċjati mal-għajn. Ġifieri jekk għandek mwoża u dil-mwoża kienet qed teħleb u f'daqqa waħda mhux qed teħleb għax xi ħadd tajjinilek. Hekk ikun mara li jkollha tarbija mhux se xitti aktar ħalib xi ħadd tajjinha. Hekk il-baħar kien hemm il-ħut ma qabdu xejn xi ħadd tajjinhom. L-għajn, is-sintomu prinċipali tal-għajn hija tinxif plus affarijiet oħra insomma. It-tfal, mart ta' tfal ta' trabi anzi, kien hemm xi mart partikolari kienu jgħidu li dawn mibdulin. Basikament mibdul huwa il-ferħ ta' ġennija. Għalhekk mibdul x'inhu? Mela ġiet ġennija kelli baby hawnhekk ġiet u ħadituli. Għalhekk mibdul. Issa biżmien imbagħad l-idejat inbidlet u mibdul sempliċement għax marit. Il-mibdul oriġinali huwa dak li bl-Ingliż jgħidu changelings. Il-changeling. Changeling huwa tifel li mhux propjament tiegħi xi ħadd biddiluli. Sfortunatament da sempliċement għax ikun marit jgħidulhom mibdul. Jaħasra. Anyway. Issa, gruppi ieħor ta' mostri huma assoċjati mal-mowt. Ovvjament il-mowt hija l-iktar ħaġa kera li jista' jiġi l-bniedem u hemm ħafna mostri. Fosthom il-baħrija sewda, il-fatat, l-erwieħ ħżiena, issa nitkellmu l iktar fuqhom da. U gruppi ieħor interessanti ta' mostri huma dawk il-mostri li jbeżżaw il-mostri l-oħrajn. Mostri li jbeżżaw il-mostri l-oħrajn, mhux lilek. Da jinkludi l-ħares. Għalkemm hawn nies li jibżgħu mill-ħares, imma l-ħares oriġinali kien qiegħed hemmhekk biex jipproteġik minn mostri oħrajn. Il-beżża l-art, eċċetera. Issa nitkellmu daqsxejn fuqhom ukoll. Mela, hekk naqbdu dawn il-mostri kollha li tkellimna fuqhom. U nippruvaw naraw dawk il-monstri li konna nużaw biex inbeżżaw it-tfal. Liema minn daw u kemm taħsbu li hemm li kienu jintużaw biex ibeżżaw it-tfal. Nitkellmu daqsxejn fuqhom daw. Mela, il-bellja tal-bir, naħseb waħed mill-iktar popolari di, popolari ġifieri, popolari fis-sens li ħafna nies jafu dwarha, tersaqx li l-bira xemm il-bellija. U għawdex il-verżjoni għawċija l-imħalla tal-bir. Ovvjament kienet tintuża di biex it-tfal ma jisqux lej il-bjar għax il-bjar taqa' fihom. Ovvjament ma terġax titla'. Li nixtieq ngħid nikkommenta fuqha daw li kemm il-bellija u kemm l-imħalla huma twemmin antik ħafna. Imur lura mill-inqas 1000 sena hawn Malta. Insibu eżatt l-istess tip ta' twemmin fl-Afrika ta' fuq. Il-kelma nnifisha bellija kif għadt diġà insibuha anke fi Sqallija u waħda mill-iktar popolari di, fis-sens li l-iktar waħda magħrufa anke jien meta kont żgħar kienu jgħidu li tersaqx lejn il-bir ħabba fiha. Imbagħad hemm dawk il-mostri li jaħtfu. Hawnhekk penġejt tlieta insomma. L-ewwel wieħed huwa l-gadawdu, it-tieni wieħed is-sarangu jew tal-ixkora u dal li kien ibbeżża li meta kont żgħir kif ma nimmaġinah jien il-babaw. Issa xi ħaġa żgħira dwar minn fejn ġew daw il-gadawdu. Il-gadawdu probabbilment ġejja mill-kelma kadavru mit-Taljan.
Is-sarangu, t-tieni wieħed, probabbilment ġejja mill-kelma sqallija, saraku, wieħed niexef u rqiq. Ovvjament, dak l-ewwel wieħed il-gadawdu l-kadavru li kont qed ngħid, penġejtu forma ta' kadavru għax kienet l-idea ta' zombi, l-lum qed tgħidhom it-tfal dak x'inhu dak jgħidulek dak zombi. Imma fil-passat jgħidulek dak il-gadawdu. Imma insejnihom dawn l-affarijiet. U ħafna nies jgħidulek zombi. Il-babaw. Babaw popolari ħafna. U l-kelma babaw hija ġejja purament mit-Taljan. Anka l-isem hija ġejja isalleku ta' xi ħaġa meta tkun qiegħed fil-vojt, babaw. Li interessani ġifieri dawn kollha ġejjin mit-tramuntana ta' Malta, waqt li l-oħrajn kienu ġejjin mill-Afrika ta' fuq. Qed naraw taħlit ta' kulturi, ġifieri di mhux sempliċiment x'biżgħadha, imma anke l-idejat minn fejn ġew jagħtuk indikazzjoni bħal ma tagħtina l-lingwa ta' kif il-kultura tagħna oriġinat, mhux bil-fors il-kultura tagħna l-affarijiet ta' kif tagħmel dik u kif tagħmel dik, imma anke daw kif naħsbu kienet importanti. Tnejn oħra li kienu jbeżżaw it-tfal bihom, ma nbeżżaħhomx jiena. Le, probabbilment il-gidmejmun kont imbeżża li xi ħadd bih. Issa niftakar. Kuġin tiegħi. Għadu jiftakar. Kont beżżani mill-gidmejmun. Mela l-gidmejmun huwa, ħanibda bil-gidmejmun. Laqqas xadina u laqqas attus. U għalhekk penġejtu f'dil forma. U miskin għandu xi ħaġa ħażina fis-snin ukoll. Minn fejn ġej kelma gidmejmun? Il-kelma gidmejmun naħseb jiena u rajt ukoll ġejja minn gatto mamone ta' Taljani. Ovvjament imqasra għal Malti. Imma interessanti li gatto u mamone, gatto ovvjament il-qattus, u mamone bil-ħafna lingwi majmun huwa tip ta' xadina. Sa fejna fin anke bl-Arbi majmun huwa xadina. Vera jole? Ija, majmun huwa kelma mal-Mediterran kollu għal xadina. Aħna ħadnija wkoll. Jisek kux ta' gidmejmun, insomma, bħalda. Il-wajju naħseb pjuttost xi ħaġa lokali ma tantx issiba di. Huwa xempju tal-qamar, miskin dan, u naħseb xi ħadd kien ibeżżar xi ħadd bil-wajju. Nifsa, daw is-sofwar huma daw kollha il-mostri kollha li kienu jintużaw biex ibeżżaw it-tfal. Ħafna minnhom dawk l-ismajda l-aħħar il-ħodoraw purament biex ibeżżaw l-itfal. It-tieni grupp huma dawk li huma parti mid-divertiment u l-leġendi. Għan nitkellem daqsxejn ftit dwar xi ftit eżempji. Mela, għandna l-golfu, hemm id-dragun, is-serb ta' Sebarjus, naħseb familjari fil-ħrejjef minn jaf il-ħrejjef ta' Manuel Magri u oħrajn. Xaġa żgħira dwar il-golfu. Golfu kont penġejtu forma ta' kokka. Di skont dik il-ħrafa li hemm waħda biss dal-golfu xi jagħmel da ma tixtersaq lejh għax tinbidel f'kolonna tal-melħ. Bħal xi ħaġa simili ħafna bħalma ġara lill-mara ta' Lott. Anyway, il-kelma golfu probabbilment ġejja mill-kelma gufo. Gufo hija tip ta' kokka l-Italja u probabbilment il-Maltin jew inkella Manuel Magri waqt li tisma' l-ħrafa elba f'golfu. Id-dragun
Di interessanti, il-dragun, il-kelma dragun ma tantx tinstema' fil-ħrejjef Maltin. Fil-fatt, sa fejna fien tnej biss semmu il-kelma dragun. Wieħed dragun itir u liħor id-dragun li ġilet 108, dragun draganti. Il-fatt li kien tnej biss hija interessanti għaliex ma naħsibx li dragun kien parti mill-folklor, anzi il-tradizzjoni orali, ma tantx kienu n-nies jitkellmu fuq dragun. San Ġorġ, dragun. Le, fil-sens. Imma ma kienx hemm Skużi? mhux xi ħaġa antika. Mhux qed immorru lura għal żmien 1000 sena. Ma nafx. Mhux qed nitkellmu bħal Afrit pereżempju u l-Ghul ħafna snin. U baqa' ftit mill-idejat għax intilfu għax bażikament il-ħsibijiet insara neħħejna l-affarijiet li kellna qabel. Iblis pereżempju kull ma baqa' kif għadt sentenza waħda. Kieku tlifni wkoll dik laqas biss nafu. Anyway, id-dragun ukoll ma tantx kien parti mill-kultura Maltija antika. Fil-fatt għalhekk daħħalt is-ser tas-Sabarius għax wieħed mill-iktar li jissemma fil-ħrejjef Maltin. Imma l-istess, mhux għax in-nies kienu jibżgħu mis-ser tas-Sabarius, sempliċement kien parti mill-ħrafa. U din ġejja wkoll mill-kontinent Ewropej. Fuq id-draguni, kollu hemm żewġ postijiet li jisimhom id-dragunari. Jidher li naħa tara Ħa nsemmihom. Kien hemm bħal-dragu wkoll ma nafx għandux konnessjoni. Ija, le, mhux qed ngħid li ma kienx teżisti, tant ngħid li ma tantx hija popolari, ma tantx hija antika daqs kliem ieħor semitiku. Issa ħa nitkellem naqxej fuq dak il-dragonara. Grupp ieħor li jissemmu fid-divertiment u fil-leġendi is-sirena, issa sirena ħafna nies jimmaġinaw xi tifla ħelwa hekk bħal sirena tal-isla. Naħa tagħkom hekk tafuha. Imma għawdex skont xi rajt Il-periklu tagħha li kienet tkun sabiħa. b'sir ta' ġeber. Le, kuntu. Il-ħażil tagħha jien mhux għax kienet kera, għax kienet sabiħa u kienet kanta sabiħ. Naħa tal-isla ħanajdu hekk għax Stenglijani di tagħhom, mhux ġifieri ta' Birkun tkun faċċata tagħhom. So, skużani. Imma mbagħad hemm l-lawċin. L-lawċin skont li qrajt li ma smajtix ġifieri. Skont li qrajt qabel ma anzi kiteb Manuel Magri ta' Berta Elg, kien hemm xi ftit sentenzi li kiteb dwarhom Kassar Pulċino li jsemmi li s-sireni għandhom żewġ tidnub huma sbieħ minn fuq minn hawn il-fuq, imma ktaqa' fil-baħar dawn iqattawk bid-dnub tagħhom. Ma nafix dik il-biċċa. Mela, dawn għalija huma mostri. Għalhekk daħħaltaj, għax kieku ma kienx tidħol hawn di. U wiċċa ma tantx xi wieħed ħelwa anyway. Issa ġganti. Xi ħaġa fuq ġganti. Ġganti fil-folklor Malti hemm dawk il-ġganti li jgħidu li bnew it-tempji. Mhux għax kienu jibżgħu minnhom, dawk kienu jgħidu minn dawk it-tempji ta' ġgantija għax kien hemm xi ġganti. U mbagħad hemm ġganti li ssib fil-ħrejjef li nġabru. Fil-fatt hemm ħafna ħrejjef u hemm ktieb wieħed sħiħ ta' Manuel Magri rigward il-ġganti. Il-ġganti minħajja u d-dinja ta' taħt jismu. Ma nixċert, imma hemm ħafna dwar il-ġganti, Butlettax, il-ġgant Gulija, eċetera. Issa daw il-ġganti skont il-ħrafa x'inhuma, daw nies kbar li stupidi, l-juranti ċwiċ, u jkun hemm xi tifel żgħir jew xi raġel ieħor bil-Malti jitmejjel bihom. U daqsxejn intelligenza daw terbaħilhom. Issa, ma nafx hekk l-oriġinali tagħhom daw il-ħrejjef kienux propjament ġganti għaliex
kif taqra il-folklor sqalli u l-folklor Grik issib li ħafna meħrejjef huma simili ħlief li mhux ġganti. Ma jgħidulhomx ġganti kienu, jgħidulhom draghi jew bil-Taljan orku, anzi bil-Malti orku, orko bit-Taljan. Imma jista' jkun li għal-Maltin orko ma kienx ċara u ġgant konna nafu x'inhu allura tajnihom l-idea ta' ġgant. U jista' jkun ukoll li pereżempju hemm istorja ta' ġgant ħulija jew ħulija li probabbilment da ma kienx ġgant propja u ma kienx tip ta' ħul l-istess li tkellemna qabel. U fil-fatt Manuel Magri semmiha di fil-ktieb tiegħu. Fi ħrejf jinstema' wkoll ħafna stejjer fejn jkun hemm iljun jassess xi post minn fejn tidħol biex tuħu xi teżor jew tuħu xi mara, eċetera, eċetera. U dan l-iljun dejjem ikun bajneħ miftuħin hekk ikun rieqed u bajneħ magħluqin hekk ikun imqajjem. U jgħidulhom qgħod attent, importanti li meta tidħol l-iljun ikollu għajneħ miftuħin. L-interessanti wkoll li fistejjer li tisma' li taqra ta' pajjiżi oħra hemm kreaturi, monstri, imma rari jkun iljun. Normalment xi orku kif għadna jew dragu. U dawn naħseb, ma nafx, din hija teorija, li f'xi punt jew ieħor jew il-Maltin jew Magri qelibhom mal-iljuni. Anyway, il-Maltin, iljun, kienu jafu bih x'ebgħu jaraw iljuni, tidħol il-Furjana u iljuni il-belt u l-juni fuq dik u l-juni fuq oħra, allura l-jun fl-immaġinazzjoni tal-Malti ma kellu bżonn jimmaġina orku, naħseb għalhekk hemm l-jun minflok l-orki. Fil-fatt l-orki ma daħħaltix f'din lista, imma orku hija kelma Maltija. U juża Piżani f'xi ktieb partikolari. Issa, dawk l-oranġo huma dawn il-kreaturi mill-fantazija li huma parti mid-divertiment u l-leġendi. Imma għad baqa' ħafna li ma mmarkajniex. Mela, dawk li huma mostri li huma antagonisti reliġjużi. Ftit eżempji. Il-lifa li kitbet San Pawl, mhux noqgħod nitkellem fuqha dik storja kulħadd jafa. Isħaħar, is-siħħar falsum. Isħaħar huma dejjem marbutin mal-antagonizmu mal-Knisja. Naħseb ta' fuqha l-leġenda tas-siħħar falsum mhux ħanqod nirrepeti, sempliċement kun marrit ngħid li l-Inkwiżizzjoni kien hemm persuna partikolari falsum kien sa fejn naf kien bniedem Malti Sinjur ilda penġoh bħala saħħar u ħolqu storja sħiħa dwar li ħajqum mill-imwiet forma tal-Antikrist, eċċetera. Jekk tidu taqraw hemm diversi kod banklus f'tiegħi. Mhux għax riklam imma insomma. Anyway, isħaħar. Imbagħad hemm daw il-mostri gustużi inħobb. Issa daw kif immaġinajthom jien. Ħankun ċar. Ġifieri l-Afrit tista' timmaġinah b'mod ieħor. Jiena naf wieħed kienu jgħidu l-Afrit. Il-mara tiegħi kienet tgħidli dak l-Afrit, u qilna x'inhu l-Afrit. Qalt dak jiġri ħafna u jaħdem ħafna inkollu għaddej. Mela għamiltu wieħed jiġri ħafna u insomma jkraħ. Ikraħ kien miskin dar raġel anyway. Mela da l-Afrit huwa il-ġini tipiku li taraw fil-stejjes ta' Aladin dejjem ikun moħbi ġo xi ġarrada, importanti li ma tiftaħlux għax joħroġ, imma da ma jagħtikx xi premji. Dik skont Anton F. Fattart. Imma l-kelma Afrit ġejja minn żmien antik ħafna
l-Arab huwa il-ġen tipiku tal-Afrika ta' fuq u jmur saħħansitra sa żmien il-Persjani. Ukoll għandhom l-idejat tagħhom ta' kif inhu l-Afrit. Il-Brejbes huwa skont l-idea Maltija hija huwa xi tanżar jaqbes insomma da, anke kif smajtu jien. U penġejtu bħala xi ħadd żgħir ikraħ jaqbes insomma. Il-Brejbes. Imma l-Brejbes il-kelma nitkellem daqsxejn għax fuq il-Malti allura nitkellem daqsxejn fuq il-Malti. Brejbes huwa id-diminuttiv ta' xi ħaġa. Skont Aquilina, Brejbes hija d-diminuttiv ta' Bliss. Bliss dik li semmejna l-ewwel l-isem tax-xitan fl-Iżlam. Jien ma naqbilx magħha għax Bliss hemm beq waħda. Fir-riċerka tiegħi sibt li x-xitan fl-Afrika ta' fuq, speċjalment in-naħa tal-Morokk, wieħed mill-titli tiegħu huwa dak li ngħidu bil-Malti berbuxi, il-berbuxi. Illum il-kelma berbuxi tintuża biss sa fejn naf jien għal tagħtes b'kulur partikolari jgħidulhom dak għandu kulur berbuxi, ma propjament berbuxi ġifieri ħafna alwien. Għalfejn għax ix-xitan għandu ħafna alwien u jagħti hemmhekk biex ifixklek. Issa, Brejbes naħseb jien li ġejja bħala diminuttiv ta' berbuxi. Jista' jkun se jeżbal imma dan huwa twemmin tiegħi. Il-Minawl huwa isem ieħor li kienu jagħtu lix-xitan. Propjament il-kelma propja kienet Milawn. Allura ġejja mill-kelma lan li huwa saħta. Ġifieri il-Milawl jew il-Milawn huwa l-misħut. Ix-xitan għandu ħafna titli. Wieħed minnhom huwa kif għandna l-Minawl. Hemm oħrajn qed naħseb fuqhom imma bħala kunċett huwa eżempju ta' kif dawn kollha qegħdin hemmhekk kontra r-reliġjon, kontra Alla, kontra t-tajjeb. Dejjem biex kollok it-tajjeb ma jistax ikollok it-tajjeb mingħajr ma jkollok il-ħażin. Dawn importanti. Kieku m'għandekx dawn m'għandekx affarijiet oħra tiġildu kontrihom, m'għandekx eroj, m'għandekx anġli. Ġifieri x-xjaten affarijiet oħra għandhom importanza wkoll. Xi ħaġa li sibda l-aħħar la qed nitkellmu fuqhom daw l-ismijiet tax-xitan, wieħed mit-tip ta' ġnun li ssib fid-dinja Arbija u fl-Afrika ta' fuq, anke n-nies tal-Barbarija, huwa il-marid. Marid. Il-marid tfisser dak li rrebella kontra Alla. Imma skont il-folklor Arbi, marid huwa tip ta' ġen, ħanajdu ġen għax in-naħa tal-Afrika ta' fuq, naħa tal-Maghreb jgħidu ġen, bħalma ngħidu aħna. In-naħa tal-Arab, in-naħa tas-Sawdi eċċetera jgħidu ġin. Ma jien ngħid ġen għax hekk konna ngħidu. Mela, dawk in-naħa tal-Afrika ta' fuq kienu jgħidu marid. Aħna f'Malta insejni għadi. Imma sibt fil-ktieb ta' Michelangelo Vassalli li kien hemm wieħed mit-termini li kienu jgħidu għax-xitan dak li rribella l-imriedi. U għalhekk nista' ngħid li kważi għandna l-familja kollha tal-ġnun, il-mared, l-Afrit, ix-xjaten, il-ghul li huma tipikament ġnun fil-folklor Iżlamiku, Arbi u tal-Afrika ta' fuq, kollha kienu jeżistu hawn Malta. Mela. Issa, il-gawgaw.
il-gawgaw, mhux ħanqod istorja tafu daw miskin. Għalfej daħħaltu magħhom daw, il-gawgaw waħda mill-ħaġa iktar importanti li jiddiskrivi il-gawgaw li huwa bniedem li twieled fil-miliet, anzi dak il-ħin li twieled Kristu. U peress li twieled fi żmien Kristu, da kull sena huwa misħut li jinbidel f'gawgaw. Ovvjament din hija mod ta' kif ir-reliġjon nisranija jagħti importanza lil dil-festa tal-miliet u m'għandekx titwielet fiha għax inkella ssir gawgaw. Tas-setta, mela tas-setta x'kienu, tas-setta ħafna nies kienu jibżgħu minn tas-setta jtiru jmorru, ma nafx hekk ma tafux istejjeb kollha tagħhom, smajt ħafna, na tal-melliħa għawdex. Daw jindelku biżjud insomma jtiru jmorru x'imkienu jqogħdu jagħmlu l-affarijiet li jħobbu jagħmlu. Mela, tas-setta, is-setta x'inhu? Ma s-setta ġejja mill-kelma mela x'kienu tas-setta tal-Mażuni, il-protestanti u nies li ma jaqblux mal-Knisja kollha kienu jgruppjawhom ma' tas-setta. U daw kienu l-antagonisti tal-Knisja u l-idea li daw jagħmlu affarijiet żiena, eċetera, eċetera, mhux nidħol fl-affarijiet x'jagħmlu. Intliet bl-aħmar di. Hemm ħafna antagonisti tar-reliġjon. Fil-ktieb li ktibt jiena kotbu oħrajn, dawk li kiteb Juan Mamo, lista sħiħa ta' antagonisti. Li nixtieq nitkellem fuqu u nsaqsikom waħda mill-kliem żmatiċi, qatt smajtuhom bihom daw żmatiċi. Bil-Malti x'inhuma żmatiċi? Mhux xizmatiċi naħseb jekk hemm mal-Mażuni. Eżatt, xizmatiċi. Xizmatiċi kienu dawk li jaqsmu jifirdu knisja bħal l-Ortodossi li daħħala bħala nies. Daw kollha kienu fil-gruppi li kienu kontra r-reliġjon. Mela, mostri reali. Mela, mostri reali inkludu ħafna affarijiet li forsi ma tantx huma interessanti u forsi vera nibżgħu minnhom wirdien ġrieden, klip il-baħar. U hawnhekk niġu għad-Dragonara. Għaliex daħħalt id-Dragonara magħhom, id-Dragonara m'hemmx draguni u xejn. Imma fil-fatt hemm post għar hemmhekk f'Malta u f'post ieħor li semmejt fejn l-ilma jitqelleb u jistema' ħsejjes. U dawk kienu jgħidu isma' hemmhekk hemm xi ħaġa u l-ilma jitqelleb hemm xi monstri. Allura ġiet il-kelma Dragonara. Dragonara żgur kelma Taljana, sewa xi Dragonara. Ġifieri, eżatt, ġifieri reċenti ħafna din mhux xi ħaġa. In-nar. Iva, iva. Id-dragun dak li joħroġ in-nar minn ħalqu. Ma tfissirx għax id-dragun li joħroġ min-nar minn ħalqu ma kienx hemm draguni tal-baħar. Imma San George, istorja ta' San George taħlet. Għanna għawdi xi u mhux hekk. Mela, mela. Yes, yes. Bil-fors kien hemm il-konnessjoni ta' dal-Maluni dragu. Ija żgur, hekk tmur. Fit-sens. Waħda mit-pinġiet li mhux qiegħda hawnhekk ta' San George appuntu li ħadd minn plakka għax hemmhekk mimli plakkek ta' San George joqtod dal-miskin dragu. Għax hija miskin da, insomma. X'għamel ħażin da. Għax kien hemm dragun hemm li joqtlu. Aqbad waqtu is-seb. X'għamel ħażin. Anke fl-arti sagra, id-dragun rappreżentat bħala xi. Eżatt, dik istorja. Minn hemm ġejja, imma l-biċċa xogħol hija id-dragun hija. ħażin. Ħażin u minn dejjem nafu hekk.
Alright. Mux biex naqas għalih, ma fuq il-kelma dragun kif jgħid. Il-kelma dragun hija mit-Taljan. Iva, mhux għaddejk il-reġu. tal-mostru, però huwa qadim ħafna, ġifieri għax is-ser tas-seba'. Għara xaħbe, konna nejdulu. San Ġorġu, Dragun. Meta San Ġorġ Dejjem mhux il-bieraħ ġiġi. jibira ġus, għalla bizmin il-Romani, San Ġorġu. Il-mostru. Ma Malta il-kelma dragun hija kelma Taljana. Iva, le ċara. il-Merik, mux għat il-Merik. Jgħat nejt, aħna Maltin, poska pajis kattoliku. Semmejt lek il-rabar għawdix, il-parroċa ta' San Ġorġ, għal ormi Malta. Ma kienx dejjem kattoliku ta' Ma sa, fizmi kavalli li kien kattoliku. Yes. Jek kien iġu torok, iġbu. Iva. U jahduwa. Kizmi xkien jgħidu dragu. Dragun. Appunt. Ma tfissirx li antik. 500 snin. Jina għandi 50 sena. 1000 sena mumma xejn. 500 sena fi żmien minnaw sa żmien il-kavallieri meta telqu hawnhekk fis-7 fil-1998 telqu kemm ilu? Ftit ġenerazzjonijiet ilu ta' mhix daqshekk antik daqshekk qed taħseb. Meta kienu jiġu il-korsari għaw għara u jkaxtu kollox. ċelik qadima minn 1000 sena. 1000 sena li għadin. Għadim il-kum man-nisa. Għalija il-Malti huwa il-Malti semitiku. Ta' 1000 sena ilu. Ija, mhux hekk, fimni. M'hemm xejn ħażin bid-dragun ta' jien joġobni d-dragun. Id-draguni hija m'għandi xejn kontra d-draguni. Anzi, kieku kelli draguna nħobb pjaċir ħafna nitla' fuq. Dragun ġejja mill-kelma Griga drakon. Drakon, serp, kbir. Serp. Bizmin, għad nitkellmu bizmin. Da nitkellmu fi żmien mitoloġija Griga, issa għaddik xi ġifieri. Nitkellmu 3000, 2500 sena ilu insomma. Dak antik. Min hemm ninfirxet mal-Ewropa kollha. Dragun daħlet Malta. Mhux iktar minn 500 sena, 600 sena ilu. Il-kelma. Jekk tfisser serb ma vera assoċjata mal-xitan għal kif l-Islam. Ix-xitan daħal il-ġenna permezz ta' Imma intkom l-Arab ma tajdux dragun, tajdu srib. Ma tajdux qatt ma tkellkom dragun, il-kelma dragun. Qatt ma kienx monstru bin-nar joħroġ minnu. Anyway, kien hemm stejjer oħrajn li kellhom x'jasmu mal-kavallieri ta' Malta, jekk tkun taf, kien hemm il-kavallieri ta' Malta skont tradizzjoni tagħhom. Qabel ma ġewwa Malta, Frodi, hemm storja, leġġenda ta' wieħed mill-kavallieri nsejx ismu Zenga Zonga xi ħaġa hekk, li dan qatel dragun, Frodi, kavallier mhux San Ġorġ kien da. Ma dik storja ta' Rodi mhux tagħna. Issa, skont qed ngħid għax intlift. Id-draguni dejjem jaqalgħu l-inkwiet u x'hekk. Xi ħaġa li rid ngħid xi ħaġa fuq id-draguni fin-naħa tal-vant tad-dinja u anke fil-passat antik Malti fi żmien il-preistorja. Dragun, is-serb, kien xi ħaġa tajba. Biżmien inqeleb għal xi ħaġa malizzjuża bħal l-allat kollha l-antiki li kienu twajba meta nqelbu r-reliġjonijiet. Kull ħaġa li kienet Alla saret ħażina. L-allat folot saru xjate. Iblis probabbilment kien xi Alla xi darba. Luċifru sar xitan. Kull ħaġa li kienet tajba saret ħażina. Fil-mitoloġija qodma ħafna, sewa l-Alla li ġab l-ordni dejjem ħada kontra serp li kien jirrepreżenta l-baħar. U kellu separjuża, bil-Bibja naqra Lotan, Tjamat, sewa dejjem ħada kontra s-serp tal-kaos. Issa, fil-Malti kemm id-dragun u kemm is-serp tas-Sebarjus, il-Malti hija is-serp tas-Sebarjus huwa eqdem u ma stax dejjem mal-ilma. Is-serp tas-Sebarjus kellu ħawż tal-ilma, meta jitħolġu fih kien jerġgħu tikbirlu rasu. Id-dragunar hija mal-ilma wkoll, ma serp u ilma hija qadima ħafna fil-mitoloġija tad-dinja, sewa ma f'Malta ħadnija aħna minn demba, ma tgħidu li l-ħrajjef tagħna jmorru lura sa it-tempi, sewa il-Malti ma kinux jafu it-tempi. Imma bħala l-idea ta' dragun mhux l-istess kelma, huwa qadima ħafna, huwa dak li jirrappreżenta il-kaos. Sewa li l-Alla it-tajjeb jekk kienx bal, jekk kienx Marduk, kien ikollu joqtlu. U fil-Bibja miktub li Jahwe għatel id-dragun ukoll tas-Sebarjus, mhux l-istess. Ma mhux fil-Bibja, Jahwe? Le, all right, għajli fejn. Fil-Bibja
tibja Jahwe fis-salmi hemm ħafna kant favur Jahwe. Kien li inti tilt is-serb tas-Sebarjus, Ejja, ra. Probablement ma nafux ma Isma, le, hemm fil-bidu li iġġielet mal-Levjatjan. Mhux miktub is-serb tas-Sebarjus, imma l-Levjatjan li qed jgħid u għandu raġun ġejja mill-ħsieb oriġinali. Levjatjan inti qed tgħid? Ija, Levjatjan, ma nafx kif inhi bil-Malti, imma bl-Ingliż Levjatjan. Ġara x'iżjed? Li Alla ġielet kontra ora baħlu. Tista' ssiba fil-bidu fil-bidu qiegħda. Bidu le, Genesis. Ma nafx eżatt, imma fil-bidu, mhux qiegħda fit-tempju jew fit-testament il-ġdid. Osa sibu ilek. Bil-kanto kollox. Il-kanto mhux daħqana. Le, hija biex m'għandniex inkwit fuqek. Ma għandix inkwit fuqek. Ok, sissa, mela. issa qegħdin noqogħdu Wija, dal-waqt nispiċċaw. Issa naġġel naqra. Ma diskussjoni issa għamet mhux it-tolti, ħaj ġus. Qed tidħolli, tiġus ukoll. Verament antika, Stefan, il-leġendu ta' Gilgamesh. Jissamma s-serf. Is-serf fl-aħħar. Meta jsir il-sustanza Tal-aħħar. L-aħħar tisra. Ejja mela. Is-serb huwa Ilu s-serf tal-lepiega. is-serb huwa dejjem parti mill-ħafna leġendi. Issa kux serpentin jew dragun. Issa l-interessanti ma nistax mhux ħanidħol fiha għax inkellem ma neqfux. Hemm ħafna xi ngħidu u ma rridx naqalgħu ħafna polemiċi laqqas. Mela, il-mostri reali dak li għadna kemm semmejna huma l-ħodor dawn huma l-inqas grupp imma imlejna biċ-ċoħra baqa' xi ftit mostri oħrajn. Dawk li il-mostri li kkawżaw il-mart naħseb ġiġa semmejt xi ħaġa fuqhom hu il-mibdul. Miskin dak it-tifel ikraħ. Mibdul bl-ikraħ. Mibdul sew. Lajn. Dak jom it-pinġija. Le, ma jeżistix miskin. Jista' jkun skemm rajt niskoroħin. Ekku. Imma tifel, le, ifhimni, ħadtu minn fuq pinġija ta' tifel imma żittu naqra. Mintu naqra iktar ikraħ. Lajn, ħafna idejat u ħafna ħsibijiet kif għadna lajn hija propjament laqs ta' dejla monstru għax persuna jgħajjen. Imma l-konċett ta' lajn daħħal ta' para xi ħaġa li tmarrat ukoll. Fil-fatt minn jimrat hemm kien jgħidu għax merdu lil l-annimali, mardu lil asafar, mardu li hekk għax xi ħadd tajjinhom. Għalfej, imma ħanbaħru mhux ħanoqgħod nidħol fir-ritwali tistgħu taqraw fuqhom. Il-magic. Rena balzam. U tziju taħ. Għażin. Jgħinu. Lajn seta li Mela, seta, kapaċità hija mhux kbira. karattru bħal Le, hija seta imma ġejja dejjem mill-lajn. U fil-fatt hija għalija l-eqdem reliġjon tad-dinja. Għax hija ssiba mill-naħa tad-dinja tmur naħa tad-dinja l-oħra u prattikament kulħadd jemmen li xi ħadd jgħajjet. Bħal meta tilab dawn bil-fundamental frequencies tan-nies. Ma tafx. Jiena mhux qed noqgħod nemmen, isma' da qed nitkellem mhux għax jiena nemmen fuq qed nikteb għax xi ħadd jemmen. Tgħodux saqsuni fuq ekkux vera jew le. Fil-Gulf countries kull sena jonfqu biljuni fuq lajn u minn Fimni, fortunatament, ħanajt, dat tip ta' twemmin naqas. Mux twemmin iħsibijiet tal-monstri, dragoni, eccetera li tkellem ta' qabel jiddispeċi nil-tlifnjom. Imma din aħjar li qed ninsaw bil-Malti għax sar ħafna paroli fuq ċertu nies li ma nafx. Anyway,
temmen jew ma temminx mhux ħanidħol fiha di. Mela, bħala mart hemm daw il-bluni skuri. Ftit hemm il-ħaddiela semmejta minn għalija l-irjieħ, il-mibdulla ħażina. Aħa, ma rrid ngħid xejn hawnhekk iktar. Il-mowt, nixtieq ngħid xi ħaġa fuq. Il-mowt hemm ħafna tip ta' mostri żgħar, mostri kbar, hemm il-baħrija ta' is-sewda li naf min kif għad jitwerwerek jara xi waħda minnhom. Il-baħri permettili, hemmhekk tidher ukoll. Konna ngħidulek għax kellha rasta mal-fuq dar. Fil-fatt għandha. Nara għalhekk qed ngħidlek, meta konna tfal għandna. Dik għalkemm hija. Kienu jbeżżawna biha ġifieri. Bat waħda kienet sabiħa, malli rat ninna. Dak jomnek. U telqed dik. Jekk ittirfu hekk tmut. Hekk konna it-tfal li konna. Issa dik ir-rasta l-mowt irranġajta naqra biex tkun iktar sabiħa. Mhux daqshekk fil-realtà mhux eżatt. Imma għandha rasta l-mowt vera fuqha. Xi ħaġa żgħira li tnajt fuq il-mowt. Di interessanti ċensa li sem nagħtu il-mowt. U li nixtieq ngħid dwar il-mowt. Tal-mużew wara blonnella. Iwa, il-Malti jgħid li tilbes l-onnella u għandha minġel biex taqta l-aħħar spaga ta' ħajja li jkun fadlinna. L-ideja tal-mowt bħala mara ġejja għall-inqas minn ir-Rumani minn il-Griegi. Il-Rumani kienu jgħidula morta. Ispanjoli ħaduha u anke marret in-naħa ta' Messiku fejn għandhom is-Santa Muerte. Di kollha terġa' ġejjin mill-idea Griega ta' waħda mit-tlet fates li kienu juħdu jħsib id-destin tal-bniedem. L-għal waħda li tuħsib il-ħajta li tibda il-ħajja, tinu waħda f'nofs il-ħajja u l-aħħar waħda jadi li taqtalek il-ħajta kompletament. U dejjem għandhom xi jaqsmu daw ma' spak u mal-xogħol tal-weaving bil-Malti mal-insiġ. Fil-fatt ħafna mill-ħrejjef jinkludu l-insiġ. Mhux ħanidħol fil-ħrejjef imma. Li nixtieq ngħid imma li l-idea ta' il-mowt bħala figura mara li ġejja mill-Ewropa. Aħna ukoll nużaw ngħidu il-mowt ġejja l-mowt għalik. Mela l-mowt hija mara. Imma l-kelma mowt hija arbija. U l-kelma mowt bl-arbi huwa maskili. U vera? Ok. Mela, din insibha interessanti għax tatina dik il-ħolqa ta' bejn il-twemmin semmitiku arbi li kellna fil-passat il-mowt bħala raġel. Plus l-idejat li ġibna meta n-nies ġew minn sqallija. Il-morta hija mara. Anyway. Issa. L-erwieħ. Waħda mill-forum tal-erwieħ, ħaġa żgħira li nixtieq ngħid. L-erwieħ, mela waħda mill-forum tal-erwieħ li kienu jgħidu li jarawhom hija forma ta' kobba. Jaraw kobba d-dejja. U għawek penġajta bħala kobba. Mux ta' għont nitkellem fuq l-erwieħ tal-purgatorju ma għawek penġajta għaddejja taħt waħda minn dawk il-kolonni li tara fil-kampanja tkun għaddejja tara xi ruħ fuq qed tinħaraq. Din l-idea kienet biex hemmhekk kienu jibżgħu jgħidu jagħmlu dak l-istatwa apposta biex speċi inti hekk inti ruħ postak il-purgatorju mhux tiġri l-emmolaw. Anyway, li interessani huwa li il-forma tal-ruħ għalfejn kobba. U hekk taħseb naqra, illum ħadd ma jgħidlek rajt kobba dejja, imma tisma' ħafna jgħidulek rajt orb. Orbs, għaw l-orbs, għardejjin rajt orbs, morna ghost ħantu rajna l-orbs. Li interessani huwa kif fenomenu li jien ma nemminx eżatt fih li fil-passat kienu jarawhom bil-Malti u kienu jgħidu kobba, ma kienux jgħidu orb, ma kienux qatt ma semgħu il-kelma orb.
Imma kellha l-istess forma ta' globu. All right? Anyway, mhux ħanidħol fiha imma għalikom taħsbu fuqha di. U l-aħħar wieħed il-fatata. Ndifer il-fatat, il-kelma fatat minn fejn ġejja l-fatat. Skont tradizzjoni orali riċenti huwa tip ta' ruħ li jibqa' fil-post. Ġifieri jmudda miskin, jew għax tip ta' ruħ ħażina jibqa' fil-post, jew għax tip ta' ruħ li għal xi raġuni ma wettaqx dak li kellu jagħmel f'ħajtu jibqa' fil-post sakemm xi ħadd jitlob għalih insomma b'sufraġġju u jmur fejn għandu jmur. Imma l-kelma fatat, il-fatat minn fejn ġibniha kelma fatat. Fatat mit-Taljan ġejja fatat. Il-fate huma il-feris. Il-fate huma feris. U bit-Taljan xi ħaġa nfatata ġifieri xi ħaġa li hija bl-Ingliż bewitched. Hija xi ħaġa tad-dinja l-oħra. Mela fatat propjament hija xi ħaġa tad-dinja l-oħra. Xi punt jew ieħor ma nafx kif ġiet assoċjata ma' dawn l-erwieħ li jibqgħu fil-post. U llum minflok ngħidu ruħ għandi ruħ qed tiġri ngħidu enfatat. Anyway. Interessanti li l-kliem semitiċi Maltin għaw semitiċi Taljani kollha dħaltu f'dawn l-idejat minn ħafna pajjiżi differenti u ħolqu dil-kultura tagħna partikolari Maltija. Naħseb ħafna nies in-practice il-kelma ħares jiżnaw flok ghost u fatat, imma fatt il-ħares mhuwiex m'għandux jaqsam Le, għandi ma tkellimx fuq il-ħares. Ma għastan għanċa ħaġa fuq il-ħares, lej l-axħar la tistaqsini. Fil-fat l-axħar grupp u nagħlaq bihom dawn huma dawk il-mostri li mbezzaw il-mostri oħrajn. U daw jinkludu l-ħirsa. Issa, l-ħirsa taqraw il-ktib tiegħi u naħseb m'hemmx fejn taqraw il-ktib tiegħi, insomma tistgħu taqraw ħafna affarijiet oħra. Oriġinarjament ħares kombinazzjoni biraħ kien hemm programm fuq l-insienna, u għadhom nispjega fuq da. Ħares ġejja minn mis-semitku, ma kienx bil-fors ikun spiritu ħares, ħares huwa assis, persuna li jgħod f'post jassess xi ħaġa. Il-goalkeeper huwa ħares il-marma. Bl-arbi, hekk jgħidulu. Ħares huwa xi ħaġa jew xi ħadd li jżomm jipproteġi. Imma inti tħares xi ħaġa qed tipproteġija, qed żomm għajnejk fuqha għalhekk ħares. Illum ma ngħidux ħares, nużaw il-kelma gwardjan. Ma ġej bit-Taljan, gwardjan qed ħares. L-istess ħaġa, x'inhi qed tipproteġi da. Mela kien hemm il-ħares li jipproteġi d-dar, kien hemm il-ħares tal-bik, kien hemm il-ħares tal-għajn, kien hemm il-ħares tal-għalqa. Kien hemm il-ħares tat-teżorijiet. Tara tismax il-leġendi fejn anke fin-naħa tagħhom kull teżor moħbi ikollu l-ħares tiegħu, di ġejja mid-dinja tagħkom. Imma anke hawn Malta biex kunu tafu dak il-loġol tad-deb meta ma sabuħx kien hemm stejjer li għax il-ħares tiegħu qed iżommu proteġut. Dejjem kun hemm xi tip ta' ħares marbut ma' xi teżor. Imma li ħirsa wkoll qed jipproteġu ħares tad-dar jipproteġi mhux id-dar biss, kienu jemnu n-nies, imma anke dak li n-nies li hemm ġo fihom. U ħares twajjeb kien ħares li jħallilek il-ġid, kien ħalli l-flus, saħħansitra, ir-risq it-tajjeb, kien ħalli affarijiet tajbin, ikel. Smur ma nafx hekk kienu jgħidu insomma li tmur fil-għodu ssib xi borma, patata. Liri tad-deb. Il-problema hija li ma tixtikx fuda ħares. Ħares qatt ma jieħu pjaċir li tajt li fejqiegħed u x'għamillek għax hekk mos li jagħmel pattilek għax kollox isir xhur tal-bebbux. Issa il-kelma ħares ġejja kif għandna mill-passat antik ħafna dawn l-idejat għalkemm ma jgħidulhomx ħares kif ngħidu aħna fil-Afrika ta' fuq fin-naħa tal-Magreb għandhom idejat simili ħafna.
Per eżempju, hemmhekk jgħidulhom ma bl-arbi qiegħda, il-mulej tal-post. Ġifieri is-sit tal mhux il-mulej tal-post, il-mulej l-imkan. Ġifieri dak li qed jieħu ħsieb huwa s-sit ta' dak il-post. Sorry? Eżatt. Eżatt. Ġifieri dak li qed jieħu huwa marbut ma' dak il-post biss. Jew kull ħaġa li hija prezzjuża anke għajn tal-ilma. Għajn tal-ilma fil-passat kienet xi ħaġa prezzjuża ħafna, llum tiftaħ vit. Imma għajn tal-ilma kikollok għajn. U dak l-għajn kull għajn kellha l-ħares tagħha. Dak mela dak kien jipproteġi mill-ħażen, affarijiet ħżiena. Djar, di ftit għatta l-bira fuq television. Ftit jafu għadi qiegħda fil-ktieb ta' De Soldanis. Dar li kienu magħrufa li fiha ħares twajjeb u li ħalli ġid. Kienu jmorru jfittxuha biex jixtruha. Illum hekk tisma' li hemm ħares f'xi dar, titlaq tiġri. Dawn huma saljaturi li ssib ħafna djar fil-bliet. Normalment fil-bliet issibhom. Daħħalthom mal-ħares imma ma jiġux mill-istess oriġini. Eżatt. Maltin ma kinux jgħidulhom ħares, hemm min jgħidulhom beżza l-art. Ma nafx minn fejn ġiddi, ma beżza l-art. L-idea nnotawhom kollha qed jgħajbu daw. Qed jgħajbu biex ibbeżżaw il-ħażen. Hekk tmur Sqallija u l-Greċja, ma mort dal-aħħar Sirakuża, tħares il fuq, tara simili ħafna tagħhom daw. L-idea hija simili ħafna tal-ħares. Jagħtem daw biex ibbeżza l-spirti ħżiena milli jitlu fid-djar ta' dawk il-Maltin u Taljani bil-kultura Ewropea. Mhux bħal dawk li kienu jemmnu fil-ħares forma ta' serb, etc. Ħares ieħor li huwa tipikament Malti naħseb jiena huma dawk li jgħidu t-torok, it-torok tat-taraġ, it-torok tal-kantina, it-torok tal-għalqa. U da l-istess jipproteġi il-post tiegħu jgħidu fejn kien miet dat-tork għax fi żmien kien hemm ħafna torok bħala skjavi imutu hemm imsiken u skont tudux għalikom ir-reliġjon tagħna daw jibqgħu. Tiegħek mhux tiegħek. Mela jien ħankun kattolka, meta naf x'inhi. Mhux nitkellem. Le, mhux nitkellem. Le, ma mhux fuq qed nitkellem. Le, intaħna. Aħna jiena u minn aħna. Per esempio dak żgur mhux kattolk huwa. Huwa li tnabħan. Kattoliku żgur għax ħabib tiegħi dak għalik. Anyway, aħna mod ġenerali. X'kont qed ngħid l tlift. Anyway, spiċċajna ta' prattikament. Mela dawn huma dawk il-mostri li jbeżżaw il-mostri oħrajn. Interessanti. Bekka laqt il-klassifikazzjoni kollha. ċelesti huma dawn il-mostri li jbeżżaw l-oħrajn. U jiena nħoss li din hija l-aħjar sistema li għandna nħarsu lejn il-mostri. X'i jagħmlu daw? ħafna kuluri, tista' taqadhom kollha flimkien kieku kelli nekteb tip ieħor naqadhom b'dan il-mod. Grazzi ħafna. Mistoqsijiet. Oġġezzjoni jekk nagħmlu ftit tal-ħin ieħor, nistaqsu l-mistoqsijiet. Le, anzi, nħudu gost. Żewġ punti żgħar, forsi wkoll intqajt magħhom. Semmejt il-ħaddiela. Ħaddiela jew ħaddiela. Il-ħaddiela parti kundizzjoni fiżika kienet ukoll jidhirli tip ta' ħuta. Hija tip ta' ħuta. Li meta Ma tixtersaq lejha tixtokjak. Meta missa tħeddillek. Bażikament hekk naf min għax jiena kont immur bil-ħut ġifieri. Għot attenta l-ħaddira tispara liġ bil-ħarpun, għaxek tmur taqbada bil-dig tuħu xok ta' vera. Fil-forma ta' ħuta iktar tinkarna is-sens ta' mostruosità li kont qed titkellem. Ma nafx minn fejn ġejja l-isem ta' ħaddila għal ħuta, imma żgur
naf li tuħoxok probablement titħaddel u għax tu. Ħaddiela grammatikalment hija n-nom tal-aġent, so għax dak li l-aġent huwa dak li joħloq il-kundizzjoni. Qed titkellem fuqha mela ħeddla mbagħad tħeddel u ħaddiela. L-ħaddiela hija dik li tħeddel u toħloq il-ħedla. Ekku, naqbel miegħek. Dak punt wieħed. U il-punt liħor semmejt figuri. Uħud minnhom jintirtu mhux minn ġenerazzjonijiet qabel ma kif kont tajt inti wkoll minn kulturi sħaħ. U minn kultura għall-oħra, dik li ngħidu la mobilità kulturali li Greenblight jgħidilha cultural mobility, daw isiru jisom lingwa. Lingwa li tista' tironizza lilha nnifisha, tipparodizza lilha nnifisha, issir il-kontra ta' dak li kienet fil-bidu kif kont qed taċċenn inti bil. Dejjem ir-reliġjoni dejjem jeqelbu sallum f'xi bnadi fejn jeżisti dragun, pereżempju l-Comodian, għal ċerta komunitajiet dak huwa protettur tad-dar. Ekku. U jgħix magħhom bħala wieħed minn ħuthom. Ekku. Dik kultura ħajja. Fejn għad li inti? Fl-Asja, il-Comodian qed ngħid. L-Afrika ta' fuq, l-Afrika ta' fuq u ġej anke mill-Iżlam, hekk issib serb ġo darek qatt m'għandek toqtlu. L-ewwel tagħtih mlajjax 3 mistoqsijiet biex tara kux Iżlamiku jew le, ma di minn karti mill-Iżlam, u mbagħad tista' toqtlu. Imma dik mill-Iżlam, imma l-Afrika ta' fuq kellhom l-istess, eżatt l-istess ħsieb tal-ħares forma ta' serb iswed tagħna, jekk issib serb iswed, speċjalment fuq il-parti eżatt wara l-bib, qatt m'għandek toqtlu, dak huwa l-protettur tal-familja, huwa l-protettur tal-familja għax huwa jagħti l-fertilità, ġifieri hemm it-trabi involuti fil-tradizzjoni Maltija u di ġejja minn żmien ir-Rumani, żgur, m'hemmx dubju tagħha. U l-eżempju li kont se nsemmi min-naħa tagħna sewwa huwa s-sirena. Is-sirena. Li inti bat l-istorja tagħha jisu mill-era romantika u ftit qabel law. Sakemm wasalna sal-Pirates of the Caribbean meta b'saltu wieħed isplodiet u spiċċat armata sħiħa. Imma fil li baqgħet iżomm mill-antik huwa tas-seduzzjoni fatali. Li fil-forum kollha tagħha baqgħet kostanti. Ġifieri jekk immorru għal l-Odissea, fl-Odissea is-sireni kienu 3 biss, il-Griegi kienu jipproduċuhom daw bil-massa, bil-kwantità, jiġifieri kellhom sireni żgħarek u kienu verament mostrużi għax kienet ir-ras biss ta' mara. Il-qbija kien asfur. Ma kienx ħuta, asfur illi jinten, asfur ikraħ, u asfur illi fuq il-gżira tagħhom ta' 3 safar ma kontx issib ħlief Adam ta' baħrin li jkunu tmermru. Illa li jispiċċaw sedotti mill-leħen, is-seduzzjoni nbidlet kif aċċennajt inti mill-leħen jiġifieri mill-akustiku għall-viżwal. Għal dak li tara, seduzzjoni viżwali. Anke mill-Malti ta' l-għana ta' sirena hija parti mill-tradizzjoni. Ġifieri, xaġa li rrid ngħid fuq is-sirena, issa lajta di tas-sirena kien hemm persuna għandi website fuq il-bestjarju. U di hija neopagana. U bil-Malti kienet ħadd tixtri l-ktieb tiegħi qalet u ma li rat is-sirena formata li tajta jiena formata mara u nofsa ħuta, il-mermaid, għalet dik mux is-sirena, s-sirena, nofsa sfur, bla bla bla, mux ħan ixtiħ ktib tijak. Il-fatt huwa interessanti, dik ġellit ninfittex u sibt mapep ta' żmien il-Medju Evu fejn f'punt partikolari kienu ippinġu fuq daw il-mapep, jekk interessak jismu Monsters in Medieval Maps. Fejn hemm mappa partikolari fejn hemm 3 tipi ta' sireni. Hemm sirena oriġinali ġifieri nofsa mara u nofsa asfur. Oħra nofsa mara u nofsa żiemel u oħra nofsa mara u nofsa ħuta. Biżmien is-sirena tal-baħar donna fil-mentalità tal-baħri speċjalment li għaddej fil-baħar ħadet over u taf naħseb inti wkoll li fil-bioloġija
għandna grupp ta' mammiferi akwatiċi li qegħdin kollha fil-familja ta' sirene. Id-dugongi u l-manatis li jgħidu li xi ħadd ħaseb li rom u ħasibhom ma nafx kif għax vera koroħ. Li dawn huma sireni. Anyway, storja ta' sireni. Thank you. Fuq il-ħaddiela interessanti wkoll li pereżempju jiena il-ħaddiela minn dejjem smajt biha jiġifieri minn għand in-nanni tiegħi ma kellha l-ebda element mostruż fiha, jiġifieri kultant qisu il-kelma u l-kundizzjoni li hija marbuta magħha tiġi separata mill-mostrużità, jiġifieri kien ferm iktar tard li l-ewwel darba li smajt xi ħadd li skont in-nanna tagħha l-ħaddiela kienet il-mara tal-baba u li tagħmel kif? Jiena nafa l-mara tal-ħares. Il-mara tal-ħares jista' jkun. Jien nafa marda. Li tikkawża. Hija kondizzjoni. Kompli inti għal Għandi ftit ta' mistoqsija fuq kelma oħra li xi ħaġa żgħira li ngħid fuq il-ħaddiela. Li ma għax nitkellem ma nafx hekk mara xi ktib imma ħafna mill-idejat ta' ħaddiela, ġifieri li mara tpoġġi fuq sidrek u tafsek għax ma tkunx tista' tqum u naf persuna li din mara rata. Ġifieri letteralment Veru ma tiflaħx. ma il-fatt huwa l-istramberija tagħha ħanajdilkom l-istramberija tagħha li l-istess viżjoni immaġinarju teżisti ma' l-Ewropa u l-Afrika ta' fuq ukoll. Il-nightmare x'inhi? Nightmare ġejja mill-mara. Mara, mhux żiemel, mara hija tip ta' dak li jgħidu l-sukkubus, inkubus li letteralment jafsek. Jista' jkun li l-moħħ meta jkun taħt pressjoni ta' mhux li hija teorija ġifieri. Mingħajr ossiġnu moħħ tibda timmaġina ħafna affarijiet u probabbilment xi ħaġa tafsek tibda timmaġina xi ħadd jafsek. Sa l-idea tal-ħaddiela hija antika ħafna. Ħafna kulturi ssib l-istess nightmare mhux oriġinarjament mhux dak li ngħidulu aħna bil-Malti mar il-lejl. Alla forja ma nafx minn fejn ġibnija di taħ mar il-lejl, imma insomma. Ma nafx minn fejn ġibnija. Imma il-mer hija kelma Ingliża ġejja mill-Ġermanis antik mara li hija mara kera li letteralment tafaslek il-sidrek. U fl-arbi għandhom ma nistax niftakar l-ismiet kollha, ma jekk tfittex fuq bil-Google issib ħafna. Le hija realtà. Xi ħaġa l-interessanti oħra fuq il-ħaddiela li kienu qaluli li importanti li jekk issofri bil-ħaddiela tagħmel xi ħaġa tal-fidda taħt l-imħadda. Tal-ħadit, jiena tal-fidda qaluli. It-tnej tajbin, għaliex tajjeb li smajta inti għax ma smajtix tiegħek, għalhekk tajjeb nitkellmu. Imma kemm il-ħadit u kemm il-fidda huma żewġ metalli li l-ġnun jibżgħu minnhom u li jużaw fl-Afrika ta' fuq biex ibiedu dat tip ta' spirit fil-bot. L-istess. Fil-fatt il-dina u il-ħoxu xeħdu lejda. Il-nala ta' żiemel, ir-raġuni li hija good luck, għaw risq tajjeb, waħda minnhom hija li għax magħmula mill-ħadid. Li xtaqt nistaqsija kelma li ġieli smajt qatt ma kellha kuntest mostruż fiha, imma iġġalni naħseb jekk forsi xi darba kien xem, hija l-kelma għal meta xi ħadd tagħtih stroke, jiġifieri. Issa stroke diġà bl-Ingliż għandha l-konnessjonijiet, jiġifieri kienu jaħsbu li l-elfi fil-fatt elf stroke jew fairy stroke li jkunu laqtu b'xi bastun minn tagħhom fuq rasek. U bil-Malti għandna ħabta ngħidu qaddietu. Jiġifieri su qaddit xi ħaġa minn fuqu. Rieħ ta' poplasija. Rieħ. Għaliex rieħ? Għaliex rieħ ta' poplasija? Di torbot ma' dak li kont qed ngħid qabel. L-erwieħ ħżiena, ir-rieħ huwa tip ta' spiritu, tip ta' ġnun li jaffettwa li jagħmel dan. Ġifieri issa l-kelma poplasija ma nafx hekkux
fl-arbi ma six l-ipoplesija tajdu. Imma hemmhekk tidħol it-taħlit ta' semmitku ma' romanz. Rieħ żgur hija Jina naf minn jgħid l-antiki għaddi ħrieħ. Rieħ biss ma rieħ plesija. Għaddi ħrieħ ġifieri ġamja. l-istess wara, tajjeb. Thank you. Jina riħ ta' puplesija nafa bħala attak ta' puplesija ħafif. Hemm riħ. Rifnu qawwi ħafna nimmaġinaw. Ma qatt ma smajta użata rifnu. Daw l-affarijiet m'hemmx konkretezza fihom, sewa ġifieri wieħed jgħid li jaħseb. Imma waħda mill-affarijiet li mill-kliem, mill-karattri li huma Maltin jidher dak hija etimoloġija tal-kelma, hija l-kelma xifajk, pereżempju. Għaliex l-afrit tista' ssibu huwa parti mill-xjaten fid-dinja Iżlamika, insomma, il-ġenn, okej? Il-ħul, all right, okej? Imma x-xifajk però l-iktar li robti kien hemm xi Arab, insomma, ma fimdina Naqblu miegħek. xi tifel veru imqareb ngħidu aħna. Ġesu tiegħu jgħidulu għex fik inti, ġifieri għex what, sewa għaliex għex x'fik qed jgħidu. U aħna ngħidu inti taf x'fik ukoll sewa u dak taf x'fih, imma għex fik saret dak x'fajk speċi. U aħna minni anki il-plural x'jafek sewa. Dik ħaġat minnha ma xif. Wara ħaġat. Di li ninżid fuqha qabel ma tkompli di ta' x'fik u naqbel miegħek għax hemm ħafna by the way hemm ħafna idea ta' minn fejn ġejja xi fajk. Manuel Magri qal tiegħu kien hemm Bonello qal tiegħu jien kelli oħra sewqajta. Nippreferi li qal Ġusi. Niżelek il-kappell. Ix fik, għaliex, għax nemmen ukoll li meta xi ħadd jgħidlek taf x'fih dak, jew int taf x'fik, qed torbot l-idea ta' daħal spiritu li daħal ġo fih. Tip ta' ġen żgħir. Għalhekk tistaqsik x'fik x'daħallek ġo fik. U terġa' toħroġ il-kelma li xifajk jien tinstema' mhux sempliċiment imma xi ħaġa żgħira. Ġifieri Għax marbuta dejjem ma' tfal imqarbin. Ma' tfal, eżatt. Fil-fatt ħafna xjat ngħidulhom brejbes u Fid-diminutiv. eżatt. Kompli. Issa, mela, kelma oħra. Inti it-taħdita tiegħek jafu il-mostri sewa, imma xi kultant il-mostri jkunu wkoll ta' divertiment, ta' pjaċir. Ħanejlkom storja li jiena trabbejt fiha, qasira ħafna din ġifieri, għax ommi il-ħin kollu tgħidilna kienet issa jekk ommi għexet 86 sena sewa, taf kif jagħmlu daw li jirrekordu dejjem l-istess tejjel ta' tfal u hekk. Nisimgħu din l-istorja. Mela it-sija Mari, ommi qed tgħidli sewa. Taf id-dar fejn toqgħod, għandha titlef tittaraġ u ssib kamra, titlef tittaraġ u ssib kamra oħra, titlef tittaraġ u ssib kamra. Kellha kamra li fejn kienet tagħmel it-twabet fiha. U meta kienet titrattaraġ biex tgħaddi minn qudiem il-kamra kienet tgħaddi tiġri għaliex mit-tapit kien joħroġ tarans. U kien idoq il-fliexken. U kien idoqhom sabiħ u kien jgħidilha li Mari tibżax minni għax jien tarans. Daqshekk, dik hija l-istorja, sewa, dik hija l-kamri ta' tarans, sewa. Issa, li wieħed ikun jafu li din Sija Mari għexet xi żmien Tunis. U meta fittix jien tarans x'inhi, sibt xi ħaġa ma' tarans tears. It-tarans mid-dera, dik l-istess kelma, huma it-tfal li mietu mhux mamda u allura jibqgħu iduru sewa ma jistgħux jidħlu l-ġenna. Imma fl-istess ħin huma ħlejja innoċenti speċi mhux tagħna. Ġifieri ommi żgur ma kienx xaf din l-istorja sewa u jista' jkun li dak huwa element Franċiż illi Sija Mari ħadetu minn Tunis, pereżempju. Imma biex turi kemm dejjem għadna x'nitalmu insomma. Fuq di tal-ħadid, il-ħaddiela hija l-mara tal-ħares, jiġifieri inti tkun taf li għandek il-ħaddiela għad-dar meta bil-lejl tqum għal xraba, dak kienu sleep apnea għandek kun jgħidu għaddi, issa dak l-attiku kun jgħidu dik ġifieri għandek il-ħaddiela il-mara tal-ħares id-dar. U li ma tridekx hemm li trid tagħmel muftiħ taħt l-imħadda. Issa di tal-ħadid u nispiċċa din. Siti ngħidu aħna, meta kienet ta' xhur reċentement,
qalt li illi meta ommi kella lili. It-tsija u welditni lest. It-tsija kienet weldet qabel ukoll. U meta weldet il-kuċin tiegħi, rida tmur tara l-ħabibita l-kottonera xed iż-żejtun it-tsija. Illi kienet ukoll se twellet. Għada se twellet. Imma t-tsija kienet weldet. U t-tsija qalt li, qalu li hu ċavetta miegħek żomma fidek. Għalt li, ma dak iż-żmien konna nagħmlu li jgħidulna hux ħadd ċavetta u żammejta fidi ġifieri. Imma l-biċċa kienet li jżomm ċavetta fida għaliex qabel it-tqala kienet tbeżza lin-nies għax ħafna nisa kienu jmutu sewwa fit-tqala. Jiġifieri il-ħsieb kien din tħares lejn siti, tajt Madonna di weldet din sewwa lesta. Jien min jaf se jiġri dak il-ħsieb kien jista' ikerfex il-kuġin. Naħseb hekk ġraw, il-kuġin rak kellhom dax waħda mħawad. U dalu la speċi żomm ċavetta fidek biex tipproġi kontra lajn sewwa dak il-ħsieb li dik tista' taħseb. Issa it-tsija ma kienet taf xejn minn dan. Qalt li daw id-dettalji jien għamilt wieħed wieħed jagħmlu tnejn, imma hekk għamlet ħadet ċavetta żejra fida u żammita fida. U ma qalet il-ħadd. U ġiet lura u l-kuġin insomma ma ġewx ħafna ħsara. Xi ftit iva ma Xi ħaġa żgħira li tinżid ma' di tal-ħadid. Le, għandina. Rajt il-programm fejn titkellem fuq id-tbaħħir u fejn wieħed mill-ingredjenti ta' tbaħħir kien jużaw il-melħ oħxon biex inneħħik. Il-melħ huwa interessanti wieħed mill-ingredjenti li ntuża anka fl-Afrika ta' fuq biex ibiet il-ġnun. Għandek il-melħ, għandek il-ħadid u l-fidda jekk kapaċi jkollok il-fidda, jkollok il-fidda wkoll. Il-melħ hemm rakkont ta' qudiem l-inkwiżitur, sewwa tella waħda saħħara tkun xi xieħa, hemm ċans li tkun xi xieħa misilma, pereżempju rsiera, sewwa. U dina għamlet magħmul, ġifieri għax talbuha biex tagħmel hekk, u tafat il-melħ fin-nar, sewwa. U qalet hekk, qalet melħ bu melih. Tilaqek ix-xemx u jinixfek ir-riħ. Tabbik id-dwieb u iduru bik ix-xbieb. Id-dwieb ma debba, sewa xabbu jabbu l-mel fuq id-debba biex jibda. U iduru bik ix-xbieb, xbieb u ma zazax. Xebba. Ma kien ix-xebb ukoll dar, xbieb u ma zazax. Imma taqbel sabiħa, biex aktarx li jarbija. Bu melih, melih huwa ħelu gustus, lena pensa minn الكلمة مليح تفسر أحد طيب يا أستاذ إما بمليح هو شيء إنسان كنا نعبدوه مثلا يقعد يدور هيك مش مزبه الليل يقعد يدور هيك شي مزبه الليل ما سمعنا حسب شيء يسول دين اسود هيك imma fis-sens sektar huwa titlu lil-melħ, sewa qed xi ħaġa sabiħa lil-melħ. Melħ bu melih, di sabiħ tilaqek ix-xemx u jnixfek ir-riħ, mhux hekk. Dak fis-salina ġifieri tilaqek ix-xemx ġifieri. Nixtieq nistaqsikom xi ħaġa li waqt li qiegħed qabel ma nispiċċaw da, jekk ikolkom xi mostri li smajtu bihom li mhux qegħdin hawn qegħdin f'xi ktieb li qrajtu jew tafu bihom l-ewwel semmejna wieħed mill-birgu, nkunu interessati li nisimgħu bihom da. Inżiduhom mal-lista tal-mostri Maltin qabel ma jintilfu. Dak li kienu jgħidu fuq dar ħdejn lajn tal-ħassilin u tal-roq hawnhekk kienu jgħidu li jidher il-dan waħx il-baqar. Waħx il-baqar. Però waħx il-baqar huwa wkoll annimal. Hemm l-annimal u hemm dak li jimmaġinaw. Nitkellem fuq il-waħx il-baqar? Ija. Waħx il-baqar kien wieħed minn tip ta' mostri ma nistax ikun semmi kollox, imma wieħed mill-mostri li kienu isemmu l-Maltin biex jibbeżżaw it-tfal u kien hemm min literalment anke nies jibżgħu adulti jibżgħu mill-waħx il-baqar. Ma kienux jiġu tal-roq bil-lejl? Kienu jgħidu wkoll li waħx il-baqar ġieli jgħaddi bil-ktajjem ma saqajh. Imma l-oriġini tal-kelma probabbilment ġejja waħx, il-kelma waħx huwa post fid-deżert fejn m'hemmx nies oħra u allura
Vacant place. huwa parti bażikament bej id-deżert u bej l-abitat. X'imkien fin-nofs fejn m'hemmx ħadd Fid-diżabilità tfisser il-waħx. fid-diżabbal. Fejn m'hemm ħadd qiegħed waħdek fil-waħx. Issa, waħx il-baqar probabbilment hija maqluba mill-kelma baqar il-waħx. Baqar il-waħx kien annimal veru li l-lum estint. Estint qatluh. Mirux. Le, estint. Hawnhekk li msida. Le, mux miet il-baqar il-waħx oriġinali li ġibni aħna bħala il-baqar il-waħx li ġibni aħna bil-kultura antika Maltija meta ġew ikkolonizzati hawnhekk fi żmien l-Arab ġibna wkoll l-idea ta' baqar il-waħx u biżmien insejna x'inhu l-waħx u għamilnieh monstru u minflok baqar il-waħx bdejna ngħidu waħx il-baqar. Issa dak l-annimal li kien jeżisti llum bħal ħafna annimali oħrajn hemmhekk inkluż l-ljuni li kien jinstab fil-barbarija qatluhom kollha. Ma fil-1920 xi ħaġa hekk mit l-aħħar wieħed. Le, baqar il-waħx. Għax tisix jekk inżommu frasna li waħx tfisser wilderness, jiġifieri. Inti jew titwaħħax, ma titwaħħax għax tfossok waħdek. Mbagħad tmur lejn in-nies u titwennes. In-nies titwennes jew il-waħx titwaħħax. X'kienu jgħidu allura fuq il-baqar il-waħx il-baqar ta' hawnhekk? They used to consider it an animal. Hawnhekk. Daw ta' roq? U jħalluh joħroġ bil-lejl għax kellu x'jaħseb jaqsam xi ħaġa mal-mos jew il-naċ ħaġek. U in-nies allura kienu joqogħdu attenti biex dan bil-lejl ma jiġux hawnhekk in-naħa tal-roq, tat-tegan. Minħabba dal-baqar il-waħx. Minħabba dan l-annimal. Waħx il-baqar, sorry. Minħabba dan l-annimal. All right, Is-sebra huwa ħmar il-waħx, li tfisser il-ħmar tal-wilderness. Aħna għandna kelma barr, pereżempju, għandna ħamim tal-barr, barr huwa barr ta' barra, ġifieri il-ħamim salvaġġ. Issa baqra il-waħx, baqar il-waħx. Hija l-baqra tal-wilderness, ġifieri wild cow, bażikament. Verament jien ma nafx kif ġiet anke bil-Arbi l-lum tfisser monstru. Ukoll hija. Għalkemm il-kelma propja għal monstru bil-Arbi hija ul. Ul. Kif tajda ti? Qed tara kif jgħidha? How do you write it? Ul, għajn, Yes? U-L. Imma l-għajn hija verb. Imma l-għajn mhux għajn propja. Kif jgħidha dak? Of course. Aħna ma ngħidu. Le, ma anke l-Maltin hekk kienu jgħidu ta'. Il-Maltin hekk kienu jgħidu. Dak għadu jiftakar il xi ħadd li Il-nies tal-arb kienu jħossuha l-għajn ħaġa interessanti li fl-Eġittu għadu msallum biex ngħid qed nimmassjak ngħid waħaxtni. Qed tiwaħaxni. Waħaxtni ħafna. Qed nimmassjak ħafna. Però aħna Imma bil-Arbi waħx illum tfisser monstru. Ismani, ħafna minnhom da, mhux għax bil-forsa aħna inventajna l-kelma waħx, ħafna mill-idejat, pereżempju dik ta' minn hawn li nqelbet minn Milawn, ġejja probabbilment qabel il-Maltin kienu vera Maltin, ġifieri qabel ma ġejna hawn. Ġiġa kienet maqluba l-kelma minn Milawn għal Minawl u di ta' waħx ġibnija magħna, żgur. Ġifieri li tbeżza mhux għax insejna x'inhu l-waħx, il-biża tal-waħx hija hemm il-biża tal-waħx ġifieri mill-post minn dak li tkun qiegħed waħdek fis-solitudni. Hemmhekk hemm ħafna annimali, hemm wieħed mill-idea tal-waħx issa la bdejnija fil-bidu penġejt tip ta' lupu mannaro, tip ta' kelb, għaliex għax fil-waħx hemmhekk hemm kien hemm apparti minn kien l-iljuni li spiċċaw kien hemm tip ta' lupi u annimali ħorox. U l-idea ta' waħx fl-idea tal-Malti kienet xi tip ta' lupu li jgħix fil-waħx. Però id-dizzjonarji Maltin il-qodma taħt waħx isemmu dan il-qawl ukoll aħjar waħxek milli wensek.
Ġifieri qed tara aħjar l-assenza ti aħjar minn għajrek milli bik. Aħjar waħx milli wenzek. Ġifieri naħuha l-assenza ta' waħx. Tajba. L-assenza tan-nies, ġifieri uninhibited. Ekku. Hemm post l-punent ta' Malta jismu Ras il-Waħx. Allora dak x'tfisser il-post solitarju jew assoċjat. Ras jagħtik ta' headland. Ras il-waħx probabbilment ma kien hemm ħadd joqgħod fih. Mhux post mostrus. Jekk ma jkun hemm ħadd joqgħod fih u tkun qiegħed waħdek bil-lejl, ma taqgħodx timmaġina dwar li għandek qiegħed waħdek hemm ma ħsibx li tieħu pjaċir. Iż-żejtun hemm post magħruf ħafna jgħidu sqaq il-waħx. Illum jismu sqaq Anton Buttigieg. U hemm sqaq il-patati. Hawnhekk, viċin. Viċin, għal-età. Sqaq il-patati. Post tal-annimal bniedem hija xi ħaġa fenomenu komuni. Komuni kollha kienu. Jiena bniedem il-lam tiegħu għal-waħx. Marli miftut il-kop tixtieq tgħid ħaġa. Yes. Iva, bil-Malti. Inti semmejt Bazza l-Art. Ejja. Bazza l-Art kien raġel ta' veru, mhux immaġinazzjoni. Kien iħobb ipoġġi ferja il-Marsa u għandu pittura tiegħu Nicolas De Piro f'Kaza Rocca Piccola. Dwar dar persuna ki sejja Bazza l-Art. U fil-fatt hemm post x'imkien dak l-inħawi għax fittixt fuq għadi ta' Bazza ma tantx issib. X'imkien dak l-inħawi il-Marsa l-Ħamrun kien hemm post jgħidulu ta' Bazza l-Art. Hemmhekk dan kien imur hemmhekk. Iż-żejtuna fuq bħala laqam ta' familja sħiħa. Ta' Bezzani. Ta' Bazza l-Art. Ta' Bezzani. Bilku. Għandkom qed ta' Bezzani. Xi laqam ta' miskin Ieħor il-gaggu. il-gaggu. Mill-mostri wkoll. Il-gaggu kont inħobb inbeżza tfal bih jien ġifieri. Dak il-mod tiegħi kif kont inbeżza l-tfal għarem. Kien wieħed laqam ta' persuna ġifieri. Semmejt il-gazzu. Il-gazzu, Il-gazzu, naxer il-gazzu. Jew gazzu. Il-gazzu nafu bħala laqam ta' ċari, kienu iż-żejtun li kellek karozza ma konti ferjien kont mort tixtri l-petrol mant il-gazzu, spiċċa ma kien magħruf. Għamel żmien il-gazzu kien qisu xi ħaġa biex tajjar xi ħaġa. Insomma, kien laqam. Sma normalment laqmiet jinqalaw għax biex l-ewwel biex taqbad miegħu jinnafu qed jgħidulu l-pupa u ieħor jgħidulu mhux pupa għax Imma il-biċċa jafu. dak jiteb l-istorja ta' Malta bl-istajja tagħha u xejn. Hija anke le. Dimensja. Kultant le mhux dimensja dak Ponta Tarsinek. Kastanja. Qed tara m'għadix fuq Ponta Tarsinek. Kastanja meta tal-lista tal-ħarruf, kienaw, għal il-gazzija. Il-gazzija mħadd ma jafx, però meta jekk tmur fuq Wild Plants of Maltese Islands issa, il-gazzija hija siġra oħra. Imma siġra li ġiet riċenti ħafna. Jiġifieri żgur illi mhix il-kelma mhix oriġinali għandek is-siġra, imma dik is-siġra li ġiet riċenti għandha ħafna mżiewed żgħar tal-ħarruf ukoll. Imma inti ma tafx xejn fuq il-gazzija. Gazzija mbagħad jonxuhom u jibdew isemmu ħafna tipi ta' arbuxelli u siġar. Jiġri mill-lidek nedrawha anka biex jieħdu ftit mir-riħa jiġifieri. Jekk trid insaqsilek fuq naf Franco san li ktiblu l-lejla stess. Stefan mifsud, ma mhux inti. Stephen dak Stephen. Ħabib tiegħi wkoll imma jekk trid tisem bil-Malti huwa Edwin. Issa ngħidlek. Ma gazzija bħala siġra taħseb tissemma fiha Nimmaġina għaliex għax hi tissemma fil-kuntest ta' naxra. Inti m'intix ħadhom xogħol fuq xtieq li sar illi mal-ewwel jiġġambu bit-toroq. Allura dak li tonxur ukoll dari kien importanti meta tonxur l-ħriqi ta' tfal, speċjalment, ma neħħihom minn fuq il-ħabel tal-inxir meta tkun taf li tiela għall-qamar. Ma m'għandekx tħalli l-qamar jarhom għax jieħu bl-ikra u titlhom tal-qamar. U anki li ma tħares bejn qamar minn wara t-tieqa, minn wara ħġiġ, jew meta l-qamar ikun kważi mod bisħab. Interessanti.
Sorry, Marlina, Inti semmejt il-golfu. Il-golfu kien għasfur li jikola safar oħra. Għalek ridu jinqabad għaliex ir-re ma kienx ikollu safar biex imur għal-kaċċa. Allura rrid il-golfu jinqabad. Ekku. Kemm golfu dik il-problema. Le naqblu. L-ewwel semmejt il-konnessjoni sewa bej riħ u ruħ li ġej mill-istess hekk niftakar sew li qrajta mill-Aramajk ruwaħ li tinstab ukoll fil-Ġenesi meta Alla nefaħ mhux nifs biss imma ruħ ukoll għax f'dak il-konverġenza riħ u ruħ kienu l-istess ħaġa. Ekku. U allura nefaħ ħajja ġo Adam meta nefaħ ruwaħ ġo Adam. Mux miktubek fil-Bibja. Imma li konsenajt huwa aħna niftakar meta konna żgħar kellna il-tradizzjoni l-amment tiegħi huwa ftit imċajpa. Imma niftakar it-tradizzjoni fostna t-tfal. Ngħidu titkerraħx, qed insemmihax għandha x'taqsam mal-kruwa. Titkerraħx għax jiġi riħ u wiċċek jiqbek. U wiċċek jiqbek. Ekku. Smajta, taf li smajta di, imma insejta. Kienu jgħidu. Kien kitalli fakkarti. Kienu jgħidu jenna l-kbar, jien niftakar it-sijiet jgħidu. Per eżempju najbu l-xurxini. Jiġi riħu. Jiġi xriħ u tiqbek. Ifimni, ir-riħ. Konna nibżaw. Ir-riħ fil-kultura tagħna. Għax aħna ngħidu lefħet triq ġieli xi ħadd u fil-għodu il-ħanek tiegħu għaliex ma huwiex. Kunna ngħidu lefħet triq. Nefħet riħ? Lefħu r-riħ, ġifieri r-riħ. Imma di marbuta ma dik li attenti ta'. Jiena kelli t-sirju topi, kien werġ sewwa l-fieri. Hekk xralu dan. Werrex taħt siġra u għadda riħu ġie. Hekk kienu jgħidu, min kien qalilek? Ommok? Allora aħna konna ngħidu malajja waħdek u nispiċċaw kwatru l-kraħ ta' Picasso. Dili qed jgħid Professor Bernard, fakritni meta kont żgħir il-kuruna tar-Rużarju, it-tfal spiss ikollhom tentazzjoni jilagħbu biha li jgħodu jdawru hawnhekk. U ommi meta kont żgħir kienet tgħidu tgħodx tilgħab biha għax tinbidel f'Serb. Ma nafx ġieli smajta? Punti ieħor. Tidher il-konnessjoni kattolika ma' Serb. Ma lista rajt li niżilt tat-taxxi. Se dak huwa mostru li l-kbar jibżaw minnu. U fil-fatt suppost kelli nagħmel punt biex indaħħaqkom imma thank you tal-li qed li inti. Għax dik tat-taxxi ma nafx min ma jibżax minnu dak. Dak mostru ikraħ. Imma fil-kuntest ta' superstizzjoni u hekk hemm xi rabta Le, superstizzjoni. għalajlek daħħaltu hawnhekk għax fil-ktieb ta' Ħwammamu ma nafx naħseb ħafna minn rħajtuh huwa ktieb umoristiku imma f'ħoss ħafna xjaten ta' twiebet itiru gawgaw ix nafien jittattaxxi mbagħad ikompli ma' mostri oħrajn. So, oġbidna ħafna u daħħaltu moħħu. Tasit il-kep. Ikraħ daħs Nistgħu ndaħluh mal-lista. U jisiblek fejn toqgħod sit il-kera? Ejja. Fuq lajn. Fuq lajn. Sallum il-ġurnata. Il-kultura arbija. Għabba diħa titkellem. Speċjalment bejn in-nisa. Isma' ġab dan il-bidu. Speċjalment bejn in-nisa fuq lajn. Jekk mara tiltaqa' ma' mara u l-oħra tgħidilha l-laħwa kemm ħelu, jekk ma tajtx imbirek Alla jew. Ma tkun biex imbirek Alla tajdu ta' xi ġoħra. Hekk tajdu. Muhammad jew xi ħaġa u jimrad dat-tifel iwaħlu Mela, mhux hekk. Dik hija l-kultura mhux tagħhom biss. Ejja ba, ismani. Ħankunu ċari. Ħankunu ċari. Jien hekk nintaqa' ma' xi ħadd u jkollu tarbija sabiħa. Ek najdu sabiħa, mux najdu sabiħa, najdu mbirik Alla kemm sabiħa. Anke jekk tkun kera, mela żgur. U raġuni najda, mhux għax tradizzjoni,
għalkemm hija tradizzjoni, kulħadd jgħidha, imma hekk jiġru xi ħaġa int ħadd teħelta. Jena niftakar żmien meta fl-irsiżer, pereżempju, hekk xi ħadd imur frazzetta xi ħadd jew Afrika mill-bejjem, eċetera, sewa. U immur bla mhux mistieden jew b'ħsieb, kien jibda jgħid Imbirikalla, grazzju, Imbirikalla. Jekk grazzju għandu pjaċir bih, jgħidu jidħol għażeb jekk m'għandux jilqgħu għal biex ilma nagħtik. Ġus kien hemm min kien bil-kontra, kien hemm min kien konvint illi hu għandu lajn ħażina. Kien hemm nies waħdiet imma kienu Kien hemm wieħed, kien hemm storja ta' wieħed li ma jmur imkien da, għax għandkun kien mar xi post għand ħsiebu, nkallu xi gufa safar dawn nitulu weħelu u da miskin ma kienx joħroġ il-barrax, kien hemm warrab minn kulħadd għax dak jgħajjen. Insomma, dek ħanibqgħu fuq lajna nistgħu nagħmlu statej sħaħ oħra. Fuq lajna hemm speċjal xejn baxxa. X'inhija? X'kienet? Spjegazzjoni fuqha? Le. Kafe basso. Kafe basso? Le. Qed kien kafe basso. Għali xiex l-espressjoni Maltija tmurlek. Ma naqgħux baxxi, konna qed nitkellmu mod tekniku, please. Għax anki naħattana għadhom idendlu mal-karozzi u mal-manafxi. Għan fil-blu. Għajna ċelesti. Għajn ġoqid. No, ma zon waħda. Lajn ċelesti, ċelest. Anka fil-Malti, ek jgħidu lek li għandek għajn iż-żerqa, kif kompli di, għajn iż-żerqa, is-saħħar, għajn iż-żoro, insomma. Bażikament, għajnej ċelesti u ma dawk li mhux aħna bista, ġifieri diġa hija minn ħafna postijiet, hekk tmur in-naħa tat-Turkija u n-naħa tal-Griegi, waħda mill-mezz biex tbiegħet il-lajn hija li tilbes xi ħaġa għajn ċelesti. Aħna kull ma baqalna minna di hija lajn ċelesti fuq il-Luzzu. Hekk tħares lejn il-Luzzu. Ħafna drabi u l-oriġinali naf, imma ħafna drabi u l-oriġinali kienet ċelesti. Anzi, u nerġgħu mmur iktar minn hekk il-Luzzi taqgħu jisbgħu bil-kuluri tradizzjonali. Anti fuq il-vapur id-dajes u hekk. Imma il-lajnej ċelesta hija l-iktar ħaġa li suppost għandek tibża minnha skont tradizzjoni. Il-keffa tal-id, hija li ta' Fatima, qabel l-Islam. X'ħanta jmorru għanxi għaref jew saħħar fuq li jdurik minn saħħar. Kiena kontra t-tedu lek minn taħt il-rek 5 ħajna. Jgħollu jaħelfu. Żviluppat minn mostri għal xi ħaġa oħra. Il-ħamis, per eżempju, ma kienux jiżżewġu n-nies il-ħamis, il-ħames jum, u x-xahar ta' Mejju huwa wkoll il-ħames jum, sewa li wkoll kien il-ħames xahar, illi ma kienux jagħmlu ħafna affarijiet fih. U Mejju huwa x-xahar ta' disgrazzi wkoll, il-numru 5. Il-5 huwa marbut mal-Lid. Iktar għandha femminili.